L-Odwa tajba. Jiena jien Mifsud, Direttur Ġenerali Segretarja Edukazzjoni Nisranija, nilqakom mal din ix-xaddira diretta li fiha se nkunu qegħdin nagħmlu reġistrazzjonijiet tas-subien għal Year 1 għas-sena d-dieħla sena 2024-2025. Ħanibda ngħidilkom mill-ewwel llum għandha xejn griżmejja juġawni, ġifieri jekk f'xi ħin tarawni nogħmod xi ħaġa tkun xi ħolġ hekk biex nipprova intaffi ftit mis-sensazzjonijiet. Niskuża ruħi bil-qudiem u probabbilment ħannaqqas ftit mit-treddin nipprova għax tiġini naturali nirredden ħafna jien. Mela riflessjoni tal-lum bħalma nagħmlu dejjem qabel nibdew it-talba. Illum xtaqt li nitolbu għal kull min joħloq u għal kull min juża t-teknoloġija, ġifier prattikament għal kulħadd. Imma xtaqt nifoka l-aktar ukoll għal min joħloq it-teknoloġija. It-teknoloġija minn dejjem kienet forum differenti tagħha li nitkellmu fuq ir-rota bħala l-ewwel waħda mill-ewwel forum ta' teknoloġija mhux biss kienet ta' kien hemm ħafna għodot oħrajn li kollha huma affarijiet li għamlulna ħajjitna aħjar, għalhekk intenzjonati. Xi kultant però it-teknoloġija tiġi abbużata wkoll u tiġi użata ħażin mill-bniedem. It-teknoloġija ma tkunx ħażina fiha nfisha u għal mod kif il-bniedem mbagħad jaddotta. U hemm diversi eżempji tagħhom matul l-istorja tal-bniedem. Bħalissa qed nesperjenzaw naħseb erġajna taqliba kbira fil-mod ta' kif qed tkompli tiżviluppa t-teknoloġija. Il-Papa jħobb jgħid illi qed naraw mhux żminijiet ta' bidla, imma bidla ta' żminijiet illi a change in epoch, illi hija bidla ħafna iktar radikali. U nixtieq illi nitolbu għal dawk kollha illi huma impenjati fil-ħajja tagħhom ta' kuljum fil-ħolqien tat-teknoloġija biex jaraw li jibqgħu huma etiċi f'dak li jkunu qegħdin jagħmlu, jieħdu ħsieb il-moralità u l-boxlax l-impatt li huma jista' jkollhom huwa kbir ħafna u nitolbu għalina lkoll illi dejjem nitalmu, narfu, nagħmlu użu sew mit-teknoloġija li hija fdata f'idejna. Dejjem nibqgħu nitolbu wkoll għal dawn ix-xkejkni tagħna illi għalihom qegħdin hawnhekk f'dan is-servizz li qegħdin nofrulkom. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun dak li trid int kif fis-sema qiegħda fl-art, ħobża ta' kuljum għatina llum, ħafna dubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina, u la daħannix fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu, għaddisa Marija Malla tlapajna mit-imbin, issa u fissija u tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu, kif kien bidu issa dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Sem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Kif spjegajnilkom tajjeb il-bieraħ, illum għandna għażla pjuttost estensiva, għandna l-fuq minn 200 u fuqhom, għalhekk malli jibdew jgħaddu lill kollegi tagħna illi ġa bdew bit-telefonati aktar minn kmien dalgħodu, ħanibdew mill-ewwel nagħmlu l-għażliet tagħkom. Kif qed taraw issa fuq l-iscreens tagħkom deru fil-fatt fuq in-naħa tax-xelluk l-ismijiet ta' tfal in ranking order, kif spjegajnilkom il-bieraħ ġieli jista' jkun li minħabba tewmin dak in-numru illi hemm ġenb it-tfal ġieli ma jibqax ir-ranking order u jsir running order. Tinkwetawx fid-database tagħna u fir-records tagħna ir-ranks qegħdin kif is-suppost kif tafuhom intkom ukoll. Fuq in-naħa tal-lemin imbagħad qed taraw il-lista ta' skejjel bil-postijiet illi hemm available at this point in time. Kif spjegajnilkom anke l-bieraħ. Segwu x'għandira jekk intkom għandkom il-possibilità tagħmlu sewwa ħaġa tajba wkoll biex anke taraw il-mod trasparenti kif l-affarijiet ikunu qegħdin jipproċedu. Però meta tiġi biex issir telefonata dak huwa l-ħin fejn inti trid tbaxxi s-sett li minn fuq u qed issegwi tablet, mobile u x'inhu u tismana minn fuq it-telefon u tisma' l-istruzzjonijiet li l-kollega tiegħi tkun qiegħda tikom għalfejn għax ħabba li hemm delay bejn dak li tkunu qegħdin taraw intkom u l-ħajja reali, aħna nkunu teġa imxejna pass ieħor, jista' jkun ikun hemm ftit ta' differenza fin-numri li qed taraw tal-postijiet li għadhom available, għalhekk dejjem bqgħu jkunu gwidati mill-kollegi li jkellmukom waqt it-telefonata. Kif spjegajna wkoll importanti ħafna li jkollkom it-telefons tagħkom li qegħdin f'post fejn jaqbdu tajjeb ir-reception, jekk ikolkom telefonati minn ħadd ieħor żommuhom fil-qosor u waqtaw kemm jista' jkun malajr please, jekk għandkom settings biex ma jaċċettawx telefonati minn numri li huma x'isimhom private, tneħħu dak is-setting ħalli tkunu tistgħu tirċievu anke t-tieni telefonata. L-ewwel telefonata jiġi minn mobile number u taraw in-numru, ma tkunx tafu min huma nkunu aħna minn mobile number. It-tieni telefonata
issir minn numru li jkun bard, allura taraw private number. Jekk għandkom xi setting biex dak ma taċċettawx, please neħħuh araw li tkunu tistgħu taċċettaw dik telefonata wkoll. Importanti li l-għażliet tagħkom jibqgħu jkunu konsistenti. Intkom ħatirċivu l-ewwel telefonata u ħatiġu mistoqsija biex tagħtu l-għażla ta' skola. Wara dik it-telefonata li tintemm, terġa' jkollkom tieni telefonata wara ftit minuti bej waħda u oħra. Fit-tieni telefonata terġgħu tiġu mistoqsija biex tikkonfermaw dik l-istess għażla, importanti li nibqgħu konsistenti, u tiġu moddija direttament lil nawek fl-istudios. Kif taraw ma' ġenbi hawn ukoll in-notar Dr. Robert Aquilina illi kun qed jara l-proċess qed isir bl-iktar mod trasparenti anke jkun qed jisma'kom l-istess ħaġa li qed nisma' jiena. U fil-fatt naħseb għandna l-ewwel telefonata, thank you. Grazzi ħafna. Is-Sur Zammit Pearson, nitolbok tina l-għażla tiegħek Andrew, please. Bonġu. St. Paul's Missionary College, grazzi ħafna, ġradat tajba. Bye, grazzi. Mela Andrew, SPMC St. Paul's Missionary College. U kif qed taraw, Andrew issa għandu il-logo ta' SPMC ma' ġenb ismu u naqas wieħed mill-available places f'SPMC. Sinjura Grek, bonġu, nitolbok tina l-għażla tiegħek għal-Beppe, please. Seminarju għal-Beppe, grazzi ħafna, ġradat tajba, Sinjura, grazzi. U hekk nibqgħu mixjin għall-andament ta' dan in-nofstanhar li probabbilment għandna flimkien, napprezzaw ħafna tkunu preparati b'aktar minn għażla waħda, speċjalment dawk illi mhumiex minn tal-bidunet, għax tal-bidu forsi għandkom possibilità aktar minn ħadd ieħor illi tagħżlu l-iskola li kantkom fraskom. Sur Zara bonġu, nitolbok tina l-għażla tiegħek għal-Jan, please. Seminarju, grazzi ħafna, il-ġurnata tajba. Bye, thank you. Grazzi ħafna, hemmhekk lis-Sur Zara ukoll. Nara ftit jekk għandniex telefonata oħra kjujata. Jekk fil-każ nibdew naqsmu xi ftit ħsibijiet. Sinjura Zammit, bonġu, nitolbok tina l-għażla tiegħek għal-Eton jekk jogħġbok. Good morning. Grazzi ħafna mela St. Paul's Missionary College għal-Eton, grazzi ħafna Sinjura, ġadat tajba, bye, tant ieħor, bye bye. Kif kont qed ngħid l-ewwel ta' l-oħrajn illi qegħdin iktar lura fir-ranks, please taraw li ma jkollkom skola waħda preparata ma jkollkom diversi, tlieta erba' ħalli tkunu preparati sewwa. Grazzi ħafna, bonġu Sinjura Ġus Ċefaj, l-għażla tiegħek għal Jamie, please. Dala sala għal Jamie, grazzi ħafna Sinjura ġradat tajba. Bye, thank you. Tajjeb ħafna. Mela. Biex nżommu ftit il-kumpanija ta' xulxin ukoll matul dix-xandiera. Sinjura Bartolo, bonġu, nitolbok tina l-għażla tiegħek għal Kyle, please. Bonġu. St. Paul's Missionary College għal Kyle, grazzi ħafna Sinjura ġradat tajba. Bye, thank you. Kemm ħankun qiegħed naqsam ftit tips sew mill-esperjenza tiegħi ta' edukatur kif ukoll mill-esperjenza tiegħi ta' ġenitur. Sinjura Mifsud, l-għażla tiegħek għal Isaac, please. Bonġu. Della sala l-Isaac, grazzi ħafna u l-komplimenti ġadat tajba, Sinjura. Bye, thank you, bye-bye. Jiena kif forsi ġieli smajtuni ngħid, għandi ġissu bien ukoll, illum tfarfru naqra, it-tnejn ħajalqu wieħed 20 żgħir dal-waqt ix-xahar li ġej u l-kbir ħajalaq 23, it-tnejn għadhom jistudjaw wieħed qed itemm l-istudji tiegħu fil-fatt dal-waqt u l-ieħor għadu qed jistudja l-università. Sinjura Kassar, l-għażla tiegħek għar-Ryan, please. Bonġu, grazzi ġadat tajba, della sala Ryan, grazzi ħafna ġadat tajba. U ekku, grazzi ħafna, mela Ryan u Juan huma tewmin għalhekk l-għażla hija l-istess għat-tnejn li huma della sal għaż-żewġ tewmin li għandna Ryan u Juan Kassar, grazzi ħafna. U grazzi l-kollegi wkoll ġbit l-attenzjoni. U niftakarni meta kelli tfal. Kien ħajkonna tfal, meta kien ħajkonna l-ewwel wieħed l-ewwel darba. Sinjura Vassallo, bonġu, l-għażla tiegħek għal Filip, hekk jogħġbok.
SPMC għal Filip Luka. Thank you very much, Sinjura, komplimenta ġurnata tajba. Grazzi. U niftakarni dak iż-żmien li l-mara kont ngħidilha imma ġej martej Ġenisi sema. Kont ngħidilha ma dak kif ħana l-moħħ. Jiekol kif ħana l-moħħ, jitkellem kif ħana l-moħħ, jikteb jagħmel dawn l-affarijiet kollha. Sinjura jew Sur Vella, skuża, Sinjura Vella, bonġu. L-għażla tiegħek għar-Rejfil, please. Seminarju, grazzi, u l-komplimenta ġurnata tajba, Sinjura, bye, thank you, good day. Bye. Tajdu li, proset, tajdu li mela inti teacher, kont qed toqgħod tinkwieta kif ħatalmu jiekol kif iva kont qed ninkwieta. Aħna nitalmu fuq ħafna pedagoġiji, però nassigurakom illi qatt ħadd ma kien beda jipprova jgħinna naraw nifhmu sew kif ħajjitgħallem daw meta tiġi għal ibnek u mbagħad tibda tibża qatt ma tkun għaddejt mill-esperjenza ta' intom għaddejtu ta' ġemminna dil-fażi issa. Is-sur jew is-Sinjura Kamilleri. Is-sur Kamilleri, skużani, Sur Kamilleri, bonġu. L-għażla tiegħek għal-Janik, please. St. Paul's Missionary College għal-Janik, grazzi ħafna Sur Kamilleri, komplimenta ġurnata tajba. Grazzi. Thank you, bye. U qed nagħmel naqsam magħkom din l-esperjenza għax dak li tallimt f'dik l-ewwel fażi jorbot ħafna mbagħad mal-esperjenza edukattiva formali wkoll. Mela, is-Sinjura Gatt, l-għażla tiegħek għal Tiago jekk jogħġbok. St. Aloysius College għal Tiago, grazzi ħafna ġurnata tajba, Sinjura. U peress li St. Aloysius kull ma kellna kien availability ta' post wieħed, għax il-postijiet l-oħra kienu diġà ttieħdu minn kriterji oħrajn, teġa għalaqna ovvjament dik l-iskola u hemmhekk qed taraw l-iskermata l-iskrin li fija qegħdin nikkonfermaw li Gatt Tiago huwa l-unika tifel li ġie reġistrat St. Aloysius College Primary School u bekk ġiet magħluqa dik l-iskola mill-ewwel infetħet u ingħalqet. Grazzi ħafna. Sur Xiberras, bonġu, l-għażla tiegħek għal Mattias hekk jogħġbok. Seminarju għal Mattias, grazzi ħafna u komplimenta ġurnata tajba Sur Xiberras, ta' grazzi, bye, thank you. Malli jitwildu tfal mbagħad ftit bdejt nirrealizza li jiena fil-verità kont qed nagħmel ħafna met nagħmel xejn. Sinjura De Giorgio, l-għażla tiegħek għall-Iver. Iver kif suppost ngħidu ismu? Iver sewwa. L-għażla tiegħek għall-Iver, please mela. Għas-seminarju, grazzi ħafna Sinjura u ġurnata tajba. Bye, thank you. Bye. U x'inhi dik il-ħafna li konna qed nagħmlu? Konna qed inħobbuh kif iħobbu ħafna mill-ġenituri, nazzar dan ngħid kollha ma' eċċezzjonijiet jeżistu f'kollox ukoll. Is-Sinjura Vella Muscat, l-għażla tiegħek għal Gabriel hekk jogħġbok. Dela sal, grazzi ħafna dela sal għal Gabriel, thank you, komplimenta tajba Sinjura. Aħna konna qed inħobbu il dan it-tifel tagħna l-ewwel wilt li kellna. Konna qed naraw li qed nofrulu ambjent safe, ambjent stimulanti biex kemm jista' jkun jitħajjar, ikun kreattiv u jkun stimulat biex jitgħallem minn affarijiet differenti u jkun illi jitgħallem u mhux jien illi nagħlmu. Aħna anke l-mod kif nużaw il-verbi xi kultant ifixkluna. Aħna jgħidu aħna nagħlmu. Aħna niffaċilitaw it-tagħlim. It-tagħlim jagħmlu l-bniedem l-individwu. Tagħlim oħra kbira kienet meta beda jagħti l-ewwel passi, le? Meta jagħti l-ewwel passi tagħna jistabat kif jiġri il-kulħadd is-Sinjura Zara. Bonġu, l-għażla tiegħek għalluk hekk jogħġbok. Seminarju għalluk, grazzi ħafna u l-ġurnata tajba Sinjura. Bye, thank you. Bye. U inti x'tagħmel meta jaqgħad tifel tiegħek għadu qed jitgħallem jibda jimxi, tnewwillu subajk, jaqbad magħhom u jibda miexi. Sinjura Zammid, bonġu, l-għażla tiegħek għal Tumas hekk jogħġbok. Seminarju għal Tumas, grazzi ħafna u komplimenta ġurnata tajba Sinjura. Bye, thank you. Grazzi, bye. U jkompli jitgħallem. Mela x'għamilna? Ħabbejna. Offrejna ambjent safe, offrejna ambjent stimulanti, rajna li nappoġġjaw meta dak li jkun għadu qed jiżviluppa biex ikompli jitgħallem anke mill-iżbalji. Is-Sinjura Karwana Montebello, nitalbek tina l-għażla tiegħek għal Edim hekk jogħġbok. Bonġu.
Seminarju għal-edim, grazzi ħafna u l-ġurnata tajba, bye, grazzi. U dawk huma l-elementi l-aktar importanti li għandhom jibqgħu jkunu hemm preżenti matul l-esperjenza tal-persuna. Yes, bonġu, Sinjura Borċ, l-għażla tiegħek għal Luka jekk jogħġbok, bonġu. Della sala Luka, grazzi ħafna, kumplumenta ġurnata tajba, Sinjura, grazzi. Bye, thank you. Ejja nippruvaw nassiguraw ruħna qed nitkellem ma' sħabi l-edukaturi li nkunu fl-iskejjel. Bl-istess mod ngħidulhom ejja naraw dawn l-elementi li għadni kif semmejt il-ħin kollu jkunu preżenti le, illi nħobbu lill-istudenti tagħna. Illi naraw li l-ambjent li fihom qegħdin nagħmluhom huwa safe. Illi naraw li l-ambjent huwa stimulanti. Signora De Giorgio, bonġu, ntolbok itina l-għażla tiegħek għal Matteo jekk jogħġbok. Seminarju għal Matteo, grazzi ħafna Sinjura, komplimenta ġurnata tajba. Bye, grazzi. Kif qedtilkom napprezzajk il-baxxu ftit is-settijiet għax nibda nisma' li l-nifsi ġa tidu paċenzja intom bija tisimgħuni, li nisma' jiena wkoll li l-nifsi ssir daqsxejn waħda too much imbagħad. Jiġifieri għalli meta nkun qed nitkellem ma' sħabi l-edukaturi ngħidulhom araw li jkun hemm daw l-elementi kollha preżenti anke l-iskola. Okay, thank you. Good morning, Mrs. Santes. Your choice for Benjamin, please. Good morning. St. Paul's Missionary College for Benjamin. Thank you very much and have a nice day. Thank you, bye, good day, bye-bye. Imma l-istess ħanejt anka, ovvjament, lilkom. Kemm importanti li daw l-elementi jibqgħu preżenti u viżibbli. Nibqgħu naraw illi mhux biss inħobbu lil uliedna, ma nurruhom li nħobbuhom. Sinjura Bileċi, bonġu. Bonġu, l-għażla tiegħek għal ġeddek jogħġbok. SPMC, grazzi ħafna Sinjura u komplimenta ġurnata tajba. Grazzi, bye, bye, good day. U dak huwa naħseb l-iktar element fundamentali, illi Sinjura Bonnici, bonġu, l-għażla tiegħek għal Dias Juan. St. Paul's Missionary College għal Dias Juan. Grazzi ħafna, komplimenta ġurnata tajba, Sinjura. Grazzi. Kemm importanti li tfal jirrealizzaw li l-għana mux ovvja nħobbhom, it-tfal tagħna mhux dik qed ninteressaw ruħna f'dan l-affarijiet kollha. M'għandix dubju, maraw li dejjem nuru, u nuru mhux biss ta' ġifieri b'ħafna tanni u ħafna bews. Sinjura De Battista Grixti, l-għażla tiegħek għal ġejk jekk jogħġbok. Dela sal tajjeb ħafna Sinjura, grazzi ħafna ġara tajba dela sal għal ġejk, grazzi. Good day, bye, thank you. Tajjeb illi nagħnqu l-imbusu, tajjeb, iżgur li tajjeb. M'hemmx għalfejn eżaġeraw iż-żejjed, le? Għandna qawl Malti li jgħid ħafna fsiet iħassar l-ulied u ejja niftakruh ukoll. Is-Sinjura Xkembri, l-għażla tiegħek għal Mark jekk jogħġbok. Bonġu, seminarju għal Mark, grazzi ħafna Sinjura, komplimenta ġurnata tajba. Bye, thank you, bye, bye. U m'għandniex għalfejn nkunu estremi kif forsi kienu fl-modi li forsi jaqqasturi daqsxejn sinjal ta' affezzjoni tajjeb li turi affezzjoni mela wkoll. Sinjura Mizzi, l-għażla tiegħek għal Leo jekk jogħġbok. St. Paul's Missionary College għal Leo, grazzi ħafna, komplimenta ġurnata tajba Sinjura, bye, thank you. Imma hemm ħafna modi oħrajn kif nuru l-imħabba. Nuru l-imħabba bil-preżenza. Nuru l-imħabba bl-interess illi aħna nuru f'dak kollu li jkun qed jiġri madwar il-ħajja ta' awliedna. Issa nifhem li l-ħajja tal-lum mhux dejjem tagħmililna faċli biex nagħmluh dan. Good morning, Mr. Hamori. Your choice for Daniel, please. St. Paul's Missionary College for Daniel. Thank you very much, Mr. Hamori. Have a good day. Bye-bye, thank you. Bye, thanks. Nifhem li kollha kemm aħna għandna ħafna impenji, fil-familja ħafna drabi iż-żewġ ġenituri fejn hemm iż-żewġ ġenituri it-tnejn ikunu impenjati anke bil-ħidmiet tagħhom. Sinjura Mifsud, l-għażla tiegħek għal Jamie jekk jogħġbok. Seminarju għal Jamie, grazzi ħafna Sinjura, komplimenta ġurnata tajba. Grazzi, bye, good day. Għalhekk nifhem li ġieli ġolna ġranet twal u ġieli tfal li konna naraw kif nimpenjawhom ukoll minn wara l-iskola jew f'xi extracurricular activity jew ikunu għand xi ħadd ieħor għal supervision. Bonġu, Sinjura Grek, l-għażla tiegħek għal Ben jekk jogħġbok. Seminarju għal Ben, grazzi ħafna Sinjura, komplimenta ġurnata tajba. Thank you, bye bye.
u ġieli jkunu għażliet neċessarji li nifhimhom u napprezzhom. Però kemm importanti li mbagħad il-ħin illi inqattaw mat-tfal tagħna ikun ħin ta' kwalità. Minix ħanażal li ngħid l-importanti l-ħin li jkun ta' kwalità biss, għax naqra kwantità jrid ikun hemm ukoll. Sinjura Rapa, bonġu, l-għażla tiegħek għal Michael jekk jogħġbok. St. Paul's Missionary College għal Michael, grazzi ħafna Sinjura ġ-kumplenta tajba. Grazzi, bye bye. Sewwax ngħidu għadana importanti veru ninvestu fil-kwalità, imma ftit ħin irid ikun hemm ma jistax ikun dak li jkun minn skola għal post tal-ieħor imbagħad tas-sodda u barra. Sinjura Balzan Sammut, l-għażla tiegħek għal Samuel jekk jogħġbok. Seminarju għal Samuel, grazzi ħafna u l-kumplenta ġod tajba. Grazzi, bye, thank you. U fuq dak il-punt, nirriflettu sew meta nkun qegħdin nimpenjaw ruħna, partikolarment anka fejn hemm iż-żewġ ġenituri jew iż-żewġ partners available, l-extent ta' kemm it-tnejn ikunu qed jimpenjaw ruhom. Jekk hux kollox dejjem daqshekk meħtieġ. Xi kultant naħseb illi nġibu pisijiet fuqna. Jien magħkom jiena taħsbunix li meta nkun qed ngħid xi ħaġa qed ngħidha lilkom u ma ninkludix lili f'dak li nkun qed ngħid biex nipprova nagħmel riflessjonijiet anke fuq ħajti stess. Jiena bħalkom nonqos, bħalkom ġieli nagħmel għażliet mhux bil-fors l-aħjar għal ħajti u għal ħajjet il-familja tiegħi, nipprova nagħmel l-almu tiegħi biex nibqa' kollu niċċekkja lil innifsi u dak li qed nagħmel magħkom. Illi kemm jista' jkun jekk nafu li ħanidħlu għal impenn anke forsi jien naf dak li jkun ħajbiddel karozza, dak li jkun ħajbiddel dar, jew affarijiet ta' ċertu impenn sostanzjali anke l-ammont ta' snin. Wieħed jagħmilhom baqa' l-għażliet tiegħu, jara li dak li jagħmel jifilħu. Għax ħasra laqqas ħaq ikollok l-isbaħ dar jew l-isbaħ karozzi. Sinjura Kassar, bonġu, l-għażla tiegħek għal Gianluca jekk jogħġbok. Dela sala għal Gianluca, grazzi ħafna Sinjura kompliment tal-ġurnata tajba tant ieħor lilek. Bye, thank you. Bye. Għax laqqas tgawdija, ma tgawdix jekk inti tkun ħin kollu għaddej minn xogħol għal xogħol, minn stress għal stress, u laqqas għandek ċans tgawdi anke dawk l-affarijiet li qed tixtri għall-kumdita tal-familja tiegħek. Sinjura Paċ Safret, l-għażla tiegħek għal Nathaniel, please. Bonġu. Della sala Nathaniel, grazzi ħafna Sinjura u l-kumpliment tajba, bye, thank you, bye. Sewwa ġifieri hemmhekk fejn nappella aħħar darba tlabna l-laqal minn kien magħna. Nappella l-laqal tagħna fl-għażliet li nagħmlu anke f'taxtib ta' commitments nidħlu għalihom. Ħalli kemm jista' jkun inħallu spazju għalina biex ingawdu nagħtu lilna nfusna wkoll li xulxin, mhux biss bil-ħidma bix-xogħol illi minna nkunu qed naqalgħu lejxin tagħna, imma anke l-għotja tal-persuna sħiħa. Sinjura Gawċi, l-għażla tiegħek għalluk jekk jogħġbok. Bonġu. No choice għax se jibqa' seminarju, grazzi ħafna, no choice għalluk, grazzi ħafna, kumplonġa tajba, bye, thank you. Imma lil minn dak dik inħallija fid-diskrezzjoni tagħkom. Għandek kemm għandek ħin, ara dak il-ħin li għandek ma' wliedek imbagħad. Turi fih interess għal dak li jkun qed jgħix it-tifel. Is-Sinjura Gafatanti, nitolbok itina l-għażla tiegħek għal Lukas, bonġu. Seminarju għal Lukas, grazzi ħafna Sinjura, komplementari tajba. Grazzi. U m'hemmx għalfejn ħafna affarijiet kbar. Imma jekk imqar kif inti, kif mort, x'għoġbok, x'ma tantx għoġbok. Biex tifhem aħjar x'inhu għaddej mill-ħajja fil-ħajja tat-tifel tiegħek, speċjalment issa meta jkun qed jibda anke skola ġdida jekk Alla jrid. Sinjura Camilleri, l-għażla tiegħek għal Ġakk jekk jogħġbok? Bonġu. St. Paul's Missionary College għal Ġakk, grazzi ħafna u l-komplimenti ġad tajba, Sinjura. Thank you lilek, bye. Sewa, mela kont qed ngħid illi naraw li nuru interess f'dak kollu li qed jiġri u issa li miexi għal skola ġdida kemm importanti li dan nagħmluh anke iktar. It-tranzizzjoni, il-bidliet kollha. Is-Sinjura Bela għal Alek Unik il-jum tewmin l-għażla tiegħek għalihom hekk jogħġbok. SPMC għal Alek Unik, grazzi ħafna u l-kumplett ġod tajba, Sinjura. Bye, thank you. Sewwa ġifieri ejja nagħtu ftit iktar
ċans l-tfal biex jidraw jiġu mejjuna ħafna l-iskejjel huma mdorrijin jilqgħu tfal ġodda jagħmlu l-almu tagħhom biex kemm jista' jkun din it-tranzizzjoni jagħmlu ilhom faċli u tkun smooth, però xorta waħda il-frifet it-tfal kollha jħossuhom bħalma ħossuhom aħna. Sinjura Ċini, l-għażla tiegħek għal James Bunġu. Seminarju għal James, grazzi ħafna Sinjura, kompliment tal-ġodda tajba. Bye bye, thank you. Sewa wisq. Imma mbagħad anke meta jibda iktar għaddej, ejja naraw li nibqgħu xorta kostanti ninvolvu ruħna fil-ħajja anke tal-iskola. Ejja ma nidħlux bl-idea. Isma' t-tagħlim tal-iskola, it-tagħlim formali jieħdu ħsiebu l-iskola. Sinjura Tart Kassar, Bunġu, l-għażla tiegħek għal Andrea jekk jogħġbok. Bunġu. SPMC għal Andrea, grazzi ħafna Sinjura, kompliment ġadat tajba. Grazzi, bye, good day. Ikun żball jekk nagħmlu dak ir-raġunar illi naħsbu illi jisma' għax edukazzjoni formali fidejn l-iskola aħna m'għandniex naqsmu dak fidejhom ma ssirux hekk l-affarijiet. L-edukazzjoni anke formali. Sinjora Farrugia, l-għażla tiegħek għal Iżajja jekk jogħġbok? St. Paul's Missionary College għal Iżajja, grazzi ħafna, kompliment ġadat tajba, Sinjura. Thank you, bye. Edukazzjoni formali tistrieħ fuq tripiet ngħidula aħna, fuq tripiet, fuq 3 pilastri importanti. L-ewwel u qabel kollox biex ma naljenawh qatt huwa l-istudent fih innifsu l-individwu. Dak huwa l-ewwel pilastru ewlieni. Okay. Good morning, Mrs. Gregg, your choice for Liam, please. Good morning. St. Paul's Missionary College for Liam. Thank you very much and have a good day. Thank you. Bye-bye. Thanks. It-tieni pilastru tgħidu l-iskola li qed insemmihom in order of priority mhux b'kombinazzjoni, għax l-ewwel huwa l-individwu veru. Imma t-tieni in order of priority huwa intom bħala ġenituri. Sinjura Mallija, l-għażla tiegħek għal Jamie jekk jogħġbok. St. Paul's Missionary College għal Jamie. Grazzi ħafna, Sinjura, kompliment ġadat tajba. Grazzi. It-tieni huwa l-ġenitur, it-tielet huwa l-iskola. U bħal kwalunkwe tripiet, jekk kollok waħda mit-tlet saqajn illi għad soppa xiġrilu jaqa'. Inti immaġina banketta fuq 3 saqajn, mur poġġi fuqha ma qiegħda fuq 2 biss ta'. Sinjura Johnson, Bunġu, l-għażla tiegħek Alexander, please. St. Paul's Missionary College għal Alexander, qed jgħidilna l-kelb ukoll qisu sinjura mill-background ara. U xek, grazzi l-kumpliment ġadat tajba, grazzi, bye bye, thank you. Tajjeb. Sew għalhekk ejja ma nilludux ruħna li b'xi mod tista' edukazzjoni formali isseħħ u sseħħ b'suċċess mingħajr involviment tagħna, ma tiġrix. Signora Farrugia Wizmaja, jekk jogħġbok, l-għażla tiegħek għal Michael, please. Seminarju għal Michael, grazzi ħafna, Sinjura, kompliment ġadat tajba. Bye, thank you. Ħana rakkultalkom anecdote, għax ma nistax ngħidlu studju xjentifiku, imma anecdote li esperjenzajna waqt il-COVID. Sinjura Lombardi, Bunġu, l-għażla tiegħek għal Jack jekk jogħġbok. Bunġu. St. Paul's Missionary College għal Jack. Grazzi ħafna, kompliment ġadat tajba, Sinjura. Mela waqt il-COVID huwa magħruf illi there was an extent of learning loss. Hija xi ħaġa li esperjenzajna sfortunatament fid-dinja u għaw diversi riċerki li qegħdin juru iva li kien hemm telf ta' tagħlim in general. Sinjura Galja Zammit, l-għażla tiegħek għal Sven jekk jogħġbok, Bunġu. Is-seminarju, grazzi ħafna u l-kumpliment tal-ġurnata tajba, grazzi. Bye, thank you. U partikolarment l-aktar illi in general batew kienu tfal illi għandhom xi bżonnijiet partikolari u batew ukoll it-tfal ta' eta żgħira għalfejn għax dawn it-tfal meta jitgħallmu online hemm link nieqes li huwa l-kuntatt personali u l-assistenza tkun qed tagħti l-għalliema fil-klassi wkoll b'mod individwali lilhom. U din ġrat mad-dinja kollha, inkluż f'Malta. Sinjura Zerafa, Bunġu, l-għażla tiegħek għal Edim jekk jogħġbok.
St. Francis, Birkirkala, thank you very much, Sinjura, kumplanta ġurnata tajba. Bye, thank you. Iżda, l-ewwel tajjeb ngħidu li Malta in general minkejja d-diffikultajiet irnexxielna we coped quite well, we fared quite well meta komparati ma' pajjiżi oħra matul id-dinja f'dawk iż-żminijiet tal-Covid. U din hija xi ħaġa in general nazzjonali b'mod partikolari is-settur tagħna grazzi għal ħidma kbira ta' kulħadd, partikolarment ta' sħabi, l-edukaturi u kapijiet tal-iskejjel. U aħna konna qegħdin hemmhekk il-ħin kollu nippruvaw noħorġu bi strateġiji u support illi anka bis-saħħa tal-istat stajna nipprovdu l-iskejjel l-affarijiet imxew b'ħafna inqas ħsara milli bżajna. Però interessanti kienet. Aħna għandna tim u għandna kollega illi ħares ħafna lejn l-aspett tal-litterizmu partikolarment fis-snin bikrin. Qed jismani Chris bħalissa tara u tara. Dejjem niddiskutu fuq l-importanza anke ta' dat-tip ta' ħidma. U dana jiċċekkjaw ftit il-livelli tal-litterizmu fit-tfal kif ikunu qegħdin jiżviluppaw. U meta konna qegħdin wasanna biex jerġa' jiksir it-test ta' fejn kienu tfal eżatt wara l-perjodu tal-Covid daw it-tfal ta' età żgħira, konna qegħdin nibżgħu illi ħanaraw regress. Qed nitkellem għall-iskejjel tagħna tal-Knisja, qed nitkellem fuq grupp partikolari li qed ikun studjat mhux għall-iskejjel kollha tagħna. B'sorpriża kbira, b'sorpriża sabiħa, sibna illi dan il-grupp ta' tfal li kien ġie studjat mhux biss ma marx lura, imma kien hemm indikazzjonijiet ta' titjib. U l-unika raġuni, nerġa' ngħidilkom mhix xi ħaġa xjentifika kompletament, imma kienet studju żgħir fuq skala limitata f'xi skejjel minn tagħna u diskussa minn professjonisti fil-qasam anke bejnietna biex nippruvaw insibu x'variables kien hemm. U l-variable li rajna li kien kritiku illi għamel differenza kbira tafu x'kien? Illi kellna l-ġenituri ta' daw it-tfal iż-żgħar ħabba li kienu qegħdin dwar fuq lockdown tal-xismu tal-Covid, setgħu jkunu preżenti ma' wliedhom. Setgħu jkunu hemm qed jisimgħu l-għalliema. Is-Sur Farrugia l-għażla tiegħek Halloween hekk jogħġbok, skużani. Bonġu. Is-seminarju Halloween, grazzi ħafna Sur Farrugia, l-kumplent tajba. Grazzi, bye, good day. U għamlet differenza sostanzjali għal daw it-tfal fejn kienu t-tfal ta' etajiet bikrin. Sinjura Kutajja, l-għażla tiegħek għal-Kejden, please. Della sala għal-Kejden. Grazzi ħafna, Sinjura, kumplent tajba. Bye, thank you. Skużawni. Fil-waqt li fl-etajiet l-oħrajn l-għalliema kienu jħeġġu biex kemm jista' jkun it-tfal jitħallew weħidhom fi spazju għall-kwiet. Signora Piccinino, l-għażla tiegħek għal-Andrea, please. Hello, good morning. Signora Piccinino, bonġu, l-għażla tiegħek għal-Andrea, please. No choice għal-Andrea. Grazzi ħafna, Sinjura, komplimenti tajba, bye. Good day, thank you. L-għalliema ta' tfal ta' etajiet żgħar kienu anzi bil-kontra jħeġġu li jkun hemm xi ħadd mill-ġenituri magħhom għax kif qed ngħidilkom ikun hemm bżonn dak l-appoġġ. Signora Sant, bonġu l-għażla tiegħek għal Sebastian. Bonġu. St. Paul's Missionary College għal Sebastian. Grazzi l-kumplent tajba, Sinjura. U kull fejn daw il-ġenituri setgħu jagħmlu lilhom infushom disponibbli u jkunu hemm ma' tfal għamel differenza. Ma nistax ngħidilkom dan huwa ir-riċetta taħdem dejjem f'ta' kulħadd, però f'dal każ għamlet differenza. U aħna konvinti illi r-rwol tal-ġenitur fil-preżenza tiegħu u li jgħin anke fil-konsolidar, partikolarment f'etajiet żgħar ejja niftakru l-età tenera ta' tfal tagħna. Sinjura Gawċi, l-għażla tiegħek għal Jake, please. Bonġu. St. Paul's Missionary College għal Jake. Grazzi ħafna, Sinjura, komplimenti tajba. Bye, thank you. Skużawni ftit. Sewwa ġifieri kemm jista' jkun ejja nippruvaw naraw illi naf li konna x'nagħmlu, naf li rridu bejt isjir, bej faċendi, wara x-xogħol, titlaħħaq ma' kollox, però ħallu l-ħin għat-tfal tagħkom.
Good morning, Mr. Thomas Tommy. Your choice for Alexander, please. St. Paul's Missionary College for Alexander. Thank you and have a good day. Thank you. Bye-bye, thanks. Sawa. Ħaniqaf fuq dak il-punt għax inkella noħdilkom raskom tgħid li kemm ħaddum tredden, imma nu ninħoss li huwa l-iktar ħaġa li tagħmel differenza fis-suċċess jew inqas tiegħu illi jkollhom imbagħad it-tfal fil-ħajja tagħhom anke fil-ħajja edukattiva. Tgħidli minn tal-lura tneħħi kollox mir-responsabilità tal-iskola assolutament le. Is-Sur Da Lukka, l-għażla tiegħek għal Dante jekk jogħġbok bonġu. Is-seminarju għal Dante, grazzi ħafna u l-kumpliment ta' ġurnata tajba, bye, thank you. Però nemmen bisħiħ f'dak il-valur, daqs kemm nemmen ukoll fil-valur tal-kontribut tal-iskejjel, kieku mhux qiegħed di professjoni u għattajt ħajti fiha. Is-Sinjura Saliba, l-għażla tiegħek għal Oliver Thomas, please. SPMC għal Oliver Thomas, thank you very much. Ġurnata tajba, Sinjura, bye, thank you. Issa, malli ħajibdew fil-year 1 fil-kas tagħkom issa, ħataraw prattiċi differenti. Tfal tagħkom diġà kienu kinder u bdejtu taraw li jista' jkun l-esperjenza edukattiva ta' tfal kienet xi ftit differenti mill-esperjenza edukattiva li kellek inti jew li kelli jiena. Għalfejn. Ħafna minna, sintkom numru minnkom probabbilment iżgħar minni fl-età, però qed nassumi li kellna esperjenza edukattiva pjuttost simili għax dan l-aħħar li bdew jinbidlu xi ftit l-affarijiet. Meta konna aħna kinder, good morning, Mrs. Nio, your choice for Hanosh, please. De La Salle, thank you very much, have a good day, bye-bye, thank you. Aħna meta konna kinder, meta konna fil-year 1, l-esperjenza tagħna kienet simili ħafna għall-esperjenza li mbagħad kien ikollna fil-year 3, 4, 5, le, very formal, bil-qeda, nikdbu, kien ikollna l-workbooks, very much traditional pedagogies li kienu jiġu adottati. Good morning, Mrs. Nikolovsky, your choice for David, please. St. Benil's, thank you very much, have a good day. Bye, thank you. St. Benil's, Stella Maris. Fejn ikompli mbagħad David. Dejjem kien hemm tħeġġiġ lill-edukaturi biex kemm jista' jkun ma nibqgħux daqshekk tradizzjonalisti fejn jiġu l-kinder u fejn jiġu l-year 1. Sinjura Kalleja, bonġu, l-għażla tiegħek għal Xejżin, please, bonġu. Seminarju għal Xejżin, grazzi ħafna, kumplaġġa tajba, Sinjura. Però għax il-kulturi dumu ma jinbidlu ħafna drabi ma kienx hawn bidla li qed tfetx madwar Malta, kien kont issib xi istanzi fej forsi. Sinjura Baldacchino, l-għażla tiegħek għal Sam, please. St. Paul's Missionary College għal Sam, grazzi ħafna, ġurnata tajba, Sinjura. Jista' jkun li forsi anke xi ħadd ta' Tamparna kien ikollu xi esperjenza edukattiva pjuttost innovattiva u aktar kontemporanja tal-lum, però kienu aktar rari, ma kienux daqshekk komuni. L-aktar komuni kienu dawk tradizzjonali. Illum ħataraw ħafna iktar firxa fl-iskejjel anke tagħna ta' modalitajiet li jinvolvu aktar lill-istudent li jmexxi t-tagħlim tiegħu, li jkun hemm dejjem aktar bilanċ bejn teacher-led and student-led. Aħna mhux qed ngħidu li l-lezzjoni ħad tkun kompletament student-led le. Hemm ċertu affarijiet u anke iktar ma nkomplu naqraw u nitalmu. Hemm ċertu aspetti tat-tagħlim formali illi jrid ikun intentional programmed u ppjanat għalih. Ġifieri ma nistgħux inħalluha to chance jekk hux se jkun hemm iċ-ċans li t-tifel jitgħallima jew le through experience. Irridu naraw li nippjanaw għaliha u ndedikaw ħin għaliha through formal teaching as well. Ma nafx jekk għandniex xi ħadd u x'hekk. Sinjura Buġejja, bonġu, l-għażla tiegħek għal Benjamin jekk jogħġbok. No choice għal Benjamin, grazzi ħafna, Sinjura, komplimenta ġurnata tajba, bye, thank you. Bye, thank you. Mela, kif kont qed ngħid li jkun hemm aktar bilanċ. Mela, aħna konna mdorrin li t-tagħlim huwa kollu qed jiġi mmexxi mill-għalliema. Tkun ippjanat l-iskema ta' tagħlim tagħha, tkun ippjanat il-lesson plans tagħha u timxi magħhom.
Grazzi ħafna. Bonġu, Sinjura Balzan, l-għażla tiegħek għal Francesco Stefano, please. Bonġu. St. Paul's Missionary College għal Francesco u Stefano u bekk għalaqna St. Paul's Missionary College ukoll, Sinjura. Grazzi ġadat tajba. Grazzi, good day. Mela, peress li għalaqna l-iskola ta' St. Paul's Missionary College se naqrawlkom. It-tfal kollha li ġew reġistrati hemmhekk. Mela, għal St. Paul's Missionary College għandna lil Zammit Pearson Andrew, Zammit Ethan, Bartolo Stockley Kyle, Vassallo Philip Luca, Camilleri Yannick, Santese Benjamin, Bileci Jed, Bonnici Diaz Juan, Mitzi Leo, Hamori Daniel, Rapa Michael, Camilleri Jacques, Abela Alec, Abela Nick, Attart Kassar Andrea, Farrugia Isaiah, Grek Liam, Mallia Jamie, Johnson Alexander, Lombardi Jack, Sant Sebastian, Gauci Jake, Tommy Alexander Thomas, Saliba Oliver Thomas, Baldacchino Sam, Balzan Francesco, Balzan Stefano. U bekk inala ukoll St. Paul's Missionary College u nistgħu nkomplu bir-reġistrazzjonijiet. Sinjura Karabot kemm baxxilu ftit għax qed nisma' hekk jogħġbok, grazzi. Grazzi ħafna. Mela l-għażla tiegħek għal Nick jekk jogħġbok. Seminarju għal Nick. Grazzi ħafna u l-kumpliment tajba, Sinjura. Grazzi. Bye, thank you, good day. U mid-delay li smajt jidher li ma tantx qegħdin in-delay fil-verità, qegħdin pjuttost back to back, ġifieri anke bħala telefonati kunu preparati għax wara li tirċievu t-telefonata mhux qed idumu ħafna smajt ċemplulkom it-tieni telefonata. Robna waħda f'waħda fil-fatt milli jidher teġa'. Il-prattiċi ħajvarjaw minn skola l-oħra. Sewa, hemm imbuttatura biex kemm jista' jkun. Okay. All right, okay, grazzi ħafna. Mela, qed jinformawni l-kollegi illi bl-għażla ta' Nick Karabot ingħalaq ukoll is-seminarju hekk hu qiegħed żero mela forsi jekk titlali l-iskermata fejn għandna hekk hu it-tfal kollha reġistrati s-seminarju. Mela, dawn huma tfal reġistrati llum għas-seminarju għall-Archbishop's Seminary Primary School. Grek German Beppe, Zara Jan James, Vella Rayfel, Xiberras Mattias, De Giorgio Iver, Zara Luke, Zamit Tomas, Caruana Montebello Adam, De Giorgio Matteo, Xkembri Mark, Mifsud Jamie, Grek Ben, Balzan Sammut Samuel, Gafa Tanti Lucas, Cini James, Farrugia Wismaja Michael, Galia Zammit Sven, Farrugia Owen, De Lucca Dante, Kalleja Xejzen, Karabot Nick. U bekk ingħalqet ukoll is-seminarju għatandkom kif qed taraw diversi għażliet oħrajn ta' skejjel. Bonġu Sinjura Camilleri Bajjat, l-għażla tiegħek għal Jack, please. St. Benil's għal Jack, grazzi ħafna ġara tajba, Sinjura. Tagħmela hawn imbuttatura nazzjonali bħalissa biex kemm jista' jkun ners u lejn dan il-bilanċ ikbar. Sinjura Sammut, l-għażla tiegħek għal Mattija jekk jogħġbok. Della Sala għal Mattija, grazzi ħafna, Sinjura, kumpliment ġara tajba. Però minkejja l-imbuttatura, din l-imbuttatura qiegħda wkoll tħares u tagħti l-flessibilità li kulħadd jara u fejn qiegħed f'dak l-istadju. Mhux l-iskejjel kollha jkollhom l-istess readiness, ngħidulha mhux l-iskejjel kollha jkunu preparati bl-istess mod u manjera u għalhekk importanti is-Sinjura Spiteri Grungo l-għażla tiegħek għal Matthew, please. Della Sal College għal Matthew, grazzi ħafna, Sinjura, kumpliment ġara tajba. Ikun żball meta aħna ninfurzaw bidliet fuq skola, fuq persuni, kollegi, professjonisti li ma jkunux għadhom imħejjija u preparati biżżejjed għalihom. Għalhekk hemm din il-ħeġġa illi nersqu lejn dan il-bilanċ ikbar bejn dak li huwa teacher led u dak li huwa student led, imma hemm il-flessibilità.
Sinjura Tart, l-għażla tiegħek għal Jacob jekk jogħġbok. Bonġu, dela sala għal Jacob, grazzi ħafna, komplementa ġodda tajba. Imma li nagħtu ċans li l-iskola u l-edukaturi jarfu huma fejn qegħdin jifmu fejn nixtiequ nersqu u jaraw li bil-mod il-mod jersqu lejha skont fejn huma bħalissa f'dan l-istadju. Bonġu, Sinjura Buħaġar, l-għażla tiegħek għal Ben jekk jogħġbok. Saint Ben il-żal Ben, grazzi ħafna Sinjura, komplementa ġodda tajba. Dan xi fisser fil-prattika? Ifisser illi ħataraw prattiċi differenti mhux biss minn skola l-oħra, jista' jkun xi kultant anke bejn klassi għall-oħra. Sa fih dan skola l-amministrazzjoni, il-kap tal-iskola flimkien mal-assistenti kapijiet kemm jista' jkun jippruvaw iħeġġu biex ikun hemm ċertu koerenza. Is-Sinjura Vella, bonġu, l-għażla tiegħek għalliem hekk jogħġbok. Bonġu. Saint Bellins għalliem, grazzi ħafna Sinjura, komplementa tajba. Ġo skola l-amministrazzjoni tagħmel l-almu tagħha biex kemm jista' jkun ikun hemm koerenza ta' prattiċi, però xorta ħa taraw varjazzjoni. Hemm anke il-personal touch dak li jkun, le ġifieri ma nistgħux professjonist noħonquh b'mod li nġibuh replika wieħed tal-ieħor. Irridu nafdaw kulħadd bil-modi tiegħu, kulħadd għandu tajjeb u l-inqas tajjeb tafu ġieli qed nieħed diskors u l-istess jiġi anke bejn skola l-oħra, ġifieri meta nkunu qegħdin nitkellmu. Sinjura Mikallef, bonġu, l-għażla tiegħek għal Zek jekk jogħġbok? Dela sala għal Zek, grazzi ħafna, komplimenta ġodda tajba, Sinjura. Grazzi. Meta qegħdin nitkellmu ma' oħrajn, ma' forsi ħutna li għandhom tfal tagħhom x'imkien ieħor, jew kuġini, jew ġirien, raba ħbieb huma min huma li għandhom tfal jattendu postijiet oħrajn, ejja ma nistennewx illi bil-fors kulħadd jgħid illi qed jagħmlu eżatt l-istess ħaġa. Sinjura Borġ Mifsud, bonġu, l-għażla tiegħek għal Miguel jekk jogħġbok, bonġu. Dela sal, għaxxej, grazzi ħafna, komplementa tajba, Sinjura, grazzi. Ejja ma nippreokkupawx ruħna żejjed, speċjalment aħna li tlajna minn sistema tradizzjonali. Sinjura Montebello, bonġu, l-għażla tiegħek għal Dejl jekk jogħġbok, bonġu. Dela sal għal Dejl, grazzi ħafna, Sinjura, komplementa tajba. X'aktarx inħossuna komdi ma l-istess modelli tal-li bihom aħna tallimna. Meta naraw modelli li nkunu mhux familjari magħhom, nibdew nitħassbu xi ftit. Mbagħad jaf nitkellmu ma' xi ħadd u nirrealizzaw li dak xi ħadd forsi t-tfal tagħhom qed jesperjenzaw xi ħaġa ftit iktar tradizzjonali minn tat-tfal tagħna u iktar nibdew ninkwetaw. Sinjura Ċilja, bonġu, l-għażla tiegħek għal Jamie jekk jogħġbok? Bonġu. Saint Benils, grazzi ħafna, Saint Benils għal Jamie. U l-komplementa ġodda tajba lil-dis-Sinjura u lilkom kollha insomma li qegħdin magħna. Titħassbux iktar mill-meħtieġ. Tajjeb li nibqgħu nimmonitorjaw, tajjeb li nibqgħu nitkellmu mal-edukaturi, mal-kapijiet tal-iskejjel biex nifhmu sew x'qed jiġri u fejn ikollna xi dubji niċċarawhom, naraw li noħolqu opportunità biex niddialogaw u nifhmu aħjar x'qed jiġri. Tajjeb li bonġu, Sinjura Spiteri, l-għażla tiegħek għal Kejn jekk jogħġbok? Bonġu. Saint Augustine għal Kejn, grazzi ħafna u ġurnata tajba, Sinjura. Importanti l-aktar li naraw it-tifel tagħna x'sinjali qed jurina. It-tfal ħajurina, it-tfal ħajruna jekk qed jagħmlu progress, l-importanti the value added li naraw fejn qegħdin u li kull mument qed naraw dejjem żieda fit-tagħlim u fl-iżvilupp tat-tfal tagħna. Sinjura Zammit, bonġu, l-għażla tiegħek għal Jamie, please. Dela sala għal Jamie, grazzi ħafna ġodda tajba, Sinjura. Skużawni. Sewa mela kif kont qed ngħidilkom, ejja nibqgħu naraw li nimxu mat-tfal tagħna, iva nitkellmu ma' ħadd ieħor imma ma nqabblux b'mod u manjera li mbagħad dak wassalna għal tħassib iktar mill-meħtieġ. U ejja nżommu dialogu miftuħ mal-iskejjel ta' wliedna. Dak l-iktar ħaġa importanti għax huma jafu x'qed jagħmlu mat-tfal tagħna tajjeb il-liva nżommuhom accountable, dan iskejjel qegħdin hemm to render a service u nħossuna kollha kemm aħna accountable lejkom, però ejja nafdaw ukoll il-professjonisti li qed jaħdmu b'ċerta prudenza u rispett. Grazzi ħafna, bonġu, Sinjura Bondin, l-għażla tiegħek għal Mattias, please. Dela sal, grazzi ħafna, Sinjura, komplementa ġodda tajba. Thank you.
Mela, xi aspetti oħrajn, yes. Is-Sur Said l-għażla tiegħek għal-Miles, please. Dela sala l-Miles, grazzi ħafna Sur Said, ġadat tajba. Aspetti oħrajn li għafi varjaw minn skola l-oħra huwa kemm apparti t-teacher tal-klassi ikun hemm għalliema oħrajn illi għatu servizz ta' suġġetti partikolari. Bonġu Sinjura Zara, l-għażla tiegħek għal-Kejn, please. Dela sala l-Kejn, grazzi ħafna Sinjura, ġurnata tajba. Mela, kif kont qed ngħid, hemm skejjel illi għandhom il-minimu illi jista' jkun ikollok ta' għalliema illi joffru tagħlim speċjalizzat f'suġġetti partikolari u dan ikun għalliem għal kull 6 klassijiet illi għandna mela fil-ftehim tagħna mal-Istat. Sinjura Xkembri, bonġu l-għażla tiegħek għal Julian jekk jogħġbok? Bonġu, dela sala l-Julian, grazzi ħafna Sinjura, kompleġġa tajba. U tajjeb illi meta jkollna l-opportunità nitkellmu b'mod miftuħ dawn m'hemm l-ebda segreti, l-assistenza li l-Istat jagħti lill-iskejjel ta' Knisja mhijiex assistenza ta' karità imma hija patt bejn stat u stat wara l-ħlas li kien sar bil-proprjetajiet. Bonġu Sinjura Bonello, l-għażla tiegħek għal Zach, please. Bonġu St. Augustine, grazzi ħafna u komprendiċa tajba. U dan il-patt dejjem jibqa' jitħaddem billi nirrevedu il-mod ta' implementazzjoni li tkun qed issir u bħalissa fejn tiġi l-ammont ta' għalliema illi l-Istat jagħtina r-reimbursement tiegħu. Sinjura Debono l-għażla tiegħek għal Jake, please. Dela sala għal Jake, grazzi ħafna Sinjura Debono, ġurnata tajba. Fejn jiġu għalliema speċjalizzati fil-primarja, mela mhux l-għalliema ta' klassi dawka irridu jkunu reimbursed minn tal-Istat imma għalliema addizzjonali bħal pereżempju għalliema tal-PSD, għalliema tal-arti, għalliema tal-mużika, hemmhekk l-Istat sissa qed jobbliga ruħu li jtina reimbursement. Bonġu Sinjura Mifsud, l-għażla tiegħek għal John, please. Bonġu, no choice għal John, grazzi ħafna Sinjura, komplimenta ġradat tajba. Skużawni. Itina l-ekwivalenti ta' salarju ta' persuna għal kull 6 klassijiet li għandna, mela skola illi għandha biss klassi waħda f'kull livell. Fil-każ ta' Malta hija St. Albert the Great College biss illi llum mlaqqasi waħda mill-iskejjel li għandna fl-għażliet. St. Albert the Great College sissa hija skola fil-primarja relattivament żgħira għandha klassi waħda biss għal kull livell. Signora Katkuti, bonġu l-għażla tiegħek għal Kian, please. Bonġu. Dela sala għal Kian, grazzi ħafna, ġradat tajba. Fil-każ ta' Għawdex, l-iskejjel primarji kollha tagħna hekk huma li għandhom klassi waħda f'kull year group, sewwa. F'dak il-każ mela għandek 6 klassijiet minn year 1 sa year 6. Għal dawk is-6 klassijiet, il-Gvern jagħtina wkoll reimbursement għal salarju ta' għalliema addizzjonali li tista' tkun tgħallem suġġett partikolari skont l-għażla tal-iskola. Mela dak huwa l-minimu illi tistgħu tistennew li jkun hemm tgħalliema speċjalizzati anke fil-primarja. Iktar ma tkun kbira l-iskola, inevitabilment l-iskola għandha aktar klassijiet, allura għandha aktar entitlement ta' reimbursement ta' salarji, allura jaf ikun hemm aktar ċans ta' għalliema li jgħallmu suġġetti differenti speċjalizzati. Bonġu Sinjura Muxi, l-għażla tiegħek għal Aiden, please. Good morning, St. Augustine għal Aiden, grazzi ħafna ġradat tajba. Sewa għal dik hija raġuni oħra għal fejn ħataraw prattiċi differenti minn skola l-oħra. Ma nistgħux ninnegaw ukoll li skejjel li jkunu ikbar għandhom aktar aċċess għal riżorsi, anke riżorsi finanzjarji. Is-Sur D'Amato, bonġu l-għażla tiegħek għal Kejn, please. Dela sala għal Kejn, grazzi ħafna ġradat tajba. Għandhom aktar spejjeż veru, għandhom aktar premisi xieħdu ħsieb, però ħafna drabi b'aktar studenti hemm aktar ċans li jintkom tikkooperaw u tagħtu l-kontribuzzjonijiet tagħkom, id-donazzjonijiet tagħkom lill-iskola u dak jagħti anke ċans lill-iskola biex tikkunsidra jekk timpjegax addizzjonalment għalliema oħra biex tikkumplimenta dak is-servizz li hija qed tagħti. Sinjura Azzopardi, qasal l-għażla tiegħek għal Alexander, please.
Della Salla Alexander, grazzi ħafna ġadat tajba. Sawa, u bekk ikun hemm skejjel li jażlu li minn ġewwa jkunu qegħdin jittoppjaw il-kompliment tal-liema li għandhom billi ħassom is-salarju huma ma jkunux reimbursed mill-istat. Ovvjament għażla rridu attenti meta jagħmluha għax tkun sostenibbli, hemm impjieg ta' persuna fin-nofs ukoll, irridu jserħu rashom dak li jkun jista' jsostnih mhux għal sena imma fit-tul li jibqa' dej servizz u dik iġġib imbagħad il-varjetà fit-tipi ta' servizzi li tirċievu fl-iskejjel tagħna. Dawk huma ir-raġunijiet prattikament li taraw min għandu wieħed, min għandu tnejn, tlieta, erba' ta' għalliema illi jgħallmu suġġetti differenti fil-primarja. L-ispazji jagħmlu differenza wkoll min għandu ċertu amenities jista' jorganizza tfal b'modi differenti u jagħti servizz ukoll partikolari f'ċertu laboratorji, f'ċertu kmamar li jkunu attrezzati aħjar għal suġġetti partikolari. Dak wkoll ħadd varja minn skola għall-oħra, però il-qalba tibqa' l-istess. Is-Sur Williams l-għażla tiegħek għall-Luk jekk jogħġbok. Bonġu. Saint Augustine għall-Luk, grazzi ħafna, Sur Williams ġada tajba. Il-qalba tibqa' dik ta' edukazzjoni kattolika. Iva mill-aspett formali dak li huma suġġetti li huma mistennija mill-qafas tal-kurrikulu nazzjonali ikunu qed jiġu malma serħu raskom l-oqsma tat-tagħlim kollha ikunu qed jiġu malma. Aħna suġġetti għal anke monitoraġġ min-naħa tal-awtoritajiet edukattivi min-naħa tal-gvern li qed jirregolaw il-qasam edukattiv kollu kemmu u liċenzjati fil-fatt biex noperaw fuq dawk il-parametri nassigurakom illi minn dak il-lat nirringrazzja l-bambin anke tal-professjonalità tal-kapijiet tagħna u tal-għalliema illi nkunu qegħdin nimxu tajjeb ħafna fejn jiġu l-aspetti akademiċi. Ma barra minn hekk. Sinjura Borġ, bonġu l-għażla tiegħek għall-Kaj, please. Bonġu. Saint Benilz għall-Kaj, grazzi ħafna u l-ġurnata tajba. Però barra minn hekk, aħna bħala skejjel ta' Knisja l-importanti huwa l-iżvilupp sħiħ tal-persuna. U l-iżvilupp sħiħ iva jħares lejn l-akademiku, dak li huwa konjittiv, imma mhuwiex biss dak. Okay, good morning, Miss Bataka. Bonġu, nista' nkemmel bil-Malti, okay, mill-ħne, grazzi. Għal Edward, please. Della Sal, grazzi ħafna, Sinjura ġada tajba. Tajjeb, wisq. Mela, l-iżvilupp sħiħ tal-persuna iva dak konjittiv, dak li għandu x'aqsam mat-tagħlim akademiku u hekk, imma huwa żvilupp li jmur ferm aktar minn hekk. Signora Farrugia, l-għażla tiegħek għal Jacob, please. Good morning. Bonġu. Della Sala għal Jacob, grazzi ħafna ġurnata tajba. Hemm l-aspett emottiv, hemm l-aspett fiżiku ta' żvilupp. Imma hemm ukoll dak spiritwali li għalina huwa importanti daqs l-aspetti l-oħra kollha jekk mhux iktar. Signora De Battista Grek, l-għażla tiegħek għal Francesco, please. Della Sala Francesco, grazzi ħafna ġurnata tajba, Sinjura. Għalhekk l-iskejjel kollha tagħna, inkluż dawk li huwa l-maġġoranza tagħhom jilqgħu studenti ta' denominazzjonijiet ta' reliġjonijiet differenti, kollha kemm huma xorta ma' tfal kollha ħajjaħdmu fuq l-iżvilupp spiritwali tagħhom. Dan billi studenti jkun iħaddan reliġjon differenti minn dik Kattolika. Ma jfissirx li ma jridx jaħdem ukoll fuq l-iżvilupp spiritwali tiegħu. Ħajkun hemm rispett sħiħ lejn ir-reliġjon tiegħu tal-familja, ħajkun hemm rispett sħiħ anke lejn għażla fej forsi dik il-familja ma hemmx twemmin f'reliġjon partikolari, però l-ispiritwalità tal-persuna qed hemmhekk u trid tiġi mejjuna biex tiżviluppa wkoll dejjem jitfid magħkom. Bonġu Sinjura Kolejro, l-għażla tiegħek għal Gianluca, please. Bonġu Saint Benilz għal Gianluca, grazzi ġedat tajba. U għawek fejn nitlob anka il-kooperazzjoni tagħkom sewwa ġifieri li nifmu li mhuwiex ħela ta' ħin assolutament. Sinjura Colombo, bonġu l-għażla tiegħek għal Kaj, please. Saint Benilz għal Kaj, grazzi ħafna ġurnata tajba. Illi jkun hemm attivitajiet marbuta mal-iżvilupp spiritwali, ġieli jkun hemm anka esperjenzi liturġiċi huma kollha li jgħinu l-bniedem b'mod sħiħ. Aħna meta noħorġu barra mill-iskola,
Sinjura Brinkat, bonġu, l-għażla tiegħek għal Andrea jekk jogħġbok. Della sala l-Andrea, grazzi ħafna Sinjura kumplenda ġodda tajba. Aħna ma noqogħdux ngħidu wara, issa ħa nagħmel Maths, issa ħa nagħmel Ingliż, issa ħa nagħmel daqsxejn PE, issa ħa nagħmel ftit religion. Aħna persuni sħaħ b'mod intier u ngħixu l-ispiritwalità tagħna, ngħixu l-fiżiċità tagħna, ngħixu anke l-intellett tagħna b'mod imwaħħad parti mal-oħra. U l-ħin kollu parti qed tinfluwenza l-oħra. U hekk nippruvaw inresqu fl-esperjenza edukattiva fl-iskejjel tagħna. U naħseb li dan huwa karatteristika li nixtiequ nibqgħu nipproteġu fl-iskejjel ta' Knisja. Sinjura Xwiereb, l-għażla tiegħek għal Aiden jekk jogħġbok. Saint Augustine għal Aiden, grazzi ħafna ġodda tajba. L-intensità, il-modalità anka ġili xi festeġġamenti ta' xi patruni partikolari ħadd varja. Is-Sur Farrugia l-għażla tiegħek għal Luke, please. Dalla sala Luke, grazzi ħafna ġodda tajba. Però kif qedtilkom għalkemm ivarjaw il-qalba tagħha tibqa' l-istess għall-iskejjel tagħna kollha. Ġifieri importanti illi anke aħna hemmhekk naraw illi l-iżvilupp ikun holistiku u ngħinu lill-iskejjel fil-kontribut li qed jagħtu l-uliedna. Dak fejn jiġi l-karatteristika ewlenija tagħna bħala skejjel tal-Knisja. Hemm karatteristika oħra li forsi mhux kulħadd daqshekk marraf dwarha fejn jiġi l-iskejjel tal-Knisja għalkemm forsi f'daw it-taħdidiet li qed jibda jkollna qed tibdew tifhmu xi ftit aħjar. Però ħa nagħmel enfasi fuq issa ftit iktar. L-iskejjel tal-Knisja iva niġu flimkien bħala settur wieħed, hemm is-settur tal-iskejjel tal-Istat, hemm is-settur tal-iskejjel tal-Knisja, hemm ukoll is-settur tal-iskejjel indipendenti. Niġu flimkien għalfejn? Niġu flimkien għax hemm l-istess core values, qed nitkellmu fuq edukazzjoni Kattolika, dik l-ewwel qabel kollox. Niġu flimkien għax huwa biex inkunu tekniċi. Is-Sinjura Magro, bonġu, l-għażla tiegħek għal Jacob jekk jogħġbok. Bonġu della sala għal Jacob, grazzi ħafna. Huwa l-isqof tad-djoċesi rispettiva mela fil-każ ta' Malta huwa l-Arċisqof illi jkun qed jaraf Sinjura de Gabriele, l-għażla tiegħek għal Nathan, please. Della sala Nathan, grazzi ħafna u kumpleta tajba. Huwa l-Arċisqof illi jkun qed jaraf lill-iskejjel bħala tal-Knisja għal dawk li operaw fid-Djoċesi ta' Malta u l-Isqof Anton Tewma ta' Għawdex illi jaraf lill-iskejjel tal-Knisja li qed joperaw bħala tali fid-Djoċesi ta' Għawdex. Mela, Sinjura Kassar, l-għażla tiegħek għal Samuel, please. No choice għal Samuel, thank you very much, good day. Għajkun qiegħed għal-waiting list. Imbagħad għal-waiting list kif spjegajnilkom il-bieraħ ikolkom iċ-ċans tagħmlu dak tru l-email li tirċievu mingħand il-kollegi tiegħi aktar tard jew matul din il-ġimgħa jew id-dieħla. Mela, niġu flimkien imħabba our same core value, Catholic education, illi jiġu marfa rikonoxxuti mill-isqof rispettiv ta' djoċesi. Sinjura Kallużerafa, bonġu, l-għażla tiegħek għal Aiden, please, bonġu. L-għażla għal Aiden jekk jogħġbok? Della sala Aiden, grazzi ħafna Sinjura ġodda tajba. Niġu flimkien għax kien sar ftehim dak li aċċennajt għalih ftit ilu fl-1991 bejn ir-Repubblika ta' Malta u s-Santa Sede del-Vatikan, bonġu Sur Grixti, l-għażla tiegħek għal Jan jekk jogħġbok. Della sal, grazzi ħafna Sur Grixti ġodda tajba. Illi jġib ċertu rabtiet reċiproċi u garanziji reċiproċi wkoll. Hemm ftehim ieħor importanti illi ġibna flimkien huwa dak mal-Union ewlenija dik li tirrappreżenta l-edukaturi l-Malta Union of Teachers u aħna firmatarji wkoll ta' ftehim kollettiv għalih. Sinjura Vella Zammit, bonġu l-għażla tiegħek għal Kejn, please. Della sal, grazzi ħafna Sinjura Vella Zammit għall-għażla tiegħek. Aqbel inkompli propju kif qed insemmi dan il-ftehim naħseb huwa pertinenti biex hekk kif inkunu qegħdin naraw ċertu rapportaġġi mill-medja
naħseb u anka tmirtijaj li niprofa ngħid kelma ta' ġita għal-partijiet kollha. Is-Sinjura Farrugia, bonġu l-għażla tiegħek għal Giuseppe. Bonġu. Della Sal, grazzi ħafna Sinjura Farrugia u l-komplimenti ġodda tajba. Jiena fl-esperjenzi tiegħi kont parti anka minn dik il-mejda fejn ikunu qed jiġu negozjati anka man-naħa tal-Gvern, kont naħdem mal-Gvern qabel ma mxejt mal-Knisja fejn jiġu trattati daw in-negozjati. Bonġu Sinjura Vella Kutajjar, l-għażla tiegħek għal Nick jekk jogħġbok. Bonġu. Saint Augustine, grazzi ħafna għal Nick, il-komplimenti ġodda tajba. U dejjem ħdimt, apparti ovvjament fiħdan l-istat f'dak iż-żmien anka fil-qrib tal-union li tkun qed tinnegozja l-aħjar pakkett possibbli inkluż diversi aspetti mhux biss dak finanzjarju għall-membri tagħha. U nixtieq nassikurakom bonġu Sinjura Parnis, bonġu, l-għażla tiegħek għal Oliver jekk jogħġbok. Saint Benils, grazzi ħafna u komplimenti ġodda tajba. Illi l-partijiet kollha jkunu qegħdin jagħmlu l-għalmu tagħhom, ikunu qegħdin jagħmlu sagrifiċċji kbar, sigħat twal ħafna, pressures kbar ħafna fuq iż-żewġ partijiet fejn ikunu qegħdin jippruvaw jaraw kif jintlaħqu qbil minkejja d-diverġenzi li jkun hemm. Bonġu Sinjura Borġ, l-għażla tiegħek għal Jan jekk jogħġbok. Bonġu. Della Sala għal Jan, grazzi ħafna, komplimenti ġodda tajba. U nappella ħafna biex kemm jista' jkun Sinjura Massa, bonġu l-għażla tiegħek għal Benjamin jekk jogħġbok. Della Sal, grazzi ħafna u l-ġodda tajba. Biex meta aħna nkunu qegħdin naraw daw ir-rapporti u llum sirna parteċipi ħafna bil-kummenti tagħna, nkunu għaqlejn anke fil-użu tal-kummenti tagħna, ejja ma nisparawx il-kummenti għax ħafna drabi ma jkollniex viżibilità ta' dak kollu li jkun qed jiġri u naraw biss parti mill-informazzjoni. Bonġu Sinjura Camilleri, l-għażla tiegħek għal Luka jekk jogħġbok. Saint Benil Zalluka, grazzi ħafna Sinjura ġurnata tajba. Sewa għax kelma min-naħa tagħna jaf tkompli żżid fit-tensjoni jew jaf tkompli ttaffi mit-tensjoni. U żgur li l-inqas ħaġa li wieħed ikun jixtieq huwa li nkomplu nżidu fit-toqol li daw il-persuni involuti fl-aħħar mill-aħħar bnedmin bħali u bħalek. Sur D'Amato, l-għażla tiegħek għal Jack jekk jogħġbok. Bonġu. Della Sala għal Jack, grazzi ħafna. Illi jkunu qegħdin iġorru jġarbu ħafna minn dawn l-esperjenzi, iva qegħdin jaqdu dmirhom dak huwa xogħolhom u hekk qegħdin jippruvaw jagħmlu ma jfissirx illi nistgħu naqbdu nkellmuhom kif ikunu u nisparaw id-diskors mingħajr ma nkunu informati tajjeb noqogħdu attenti ftit. Ejja nżommu pass lura. Aħjar nagħtuhom ċans biex kemm jista' jkun l-affarijiet jipprogressaw bil-proċess naturali tagħhom li għandhom jipprogressaw. Il-Union min-naħa tagħha tkun qed tagħmel ħidmieta u titkellem anke mal-membri. Is-Sinjura Buġejja, l-għażla tiegħek għal Dale, please. Della Sal, grazzi ħafna l-komplimenti ġodda tajba, Sinjura. Bye, thank you. U anke ċertu kummenti. Dana inserta veru illi l-edukatur qed jaħdem ma l-iktar persuna għażiża għalina ma tfal tagħna. Allura kull ħaġa illi l-edukatur jagħmel jew ma jagħmilx jitqies ħafna għax qed imiss ma l-eżes tagħna u dina konxi tagħha u nippruvaw kemm jista' jkun inżommu sħaħ bl-iktar mod possibbli lej dak il-fiduċja f'data f'idejna. Fl-aħħar mill-aħħar edukatur huwa wkoll impjegat. Dan qiegħed hemmhekk għall-lejxin tiegħu, jekk il-ħajja tkun qed togħla għal kulħadd, jekk ċertu bżonnijiet ġodda qed jidħlu fuq kulħadd u qed jidħlu anke fuq l-edukatur u l-familji tiegħu u għalhekk dak li jkun qed jitħabat biex kemm jista' jkun tru l-union tiegħu jipprova li s-sitwazzjoni anke tiegħu personali u familjari titjieb. Żgur ma jkun qatt pjaċir ta' ħadd meta jkun hemm xi forom ta' azzjonijiet industrijali jew hekk, però ejja jekk joġobna ngħinu biex it-tensjoni jittaffew. Il-unions forsi dak li jkun jaħseb illi meta jesperaw l-azzjonijiet industrijali ikunu jiena mhix qiegħda biex niddefendi lil ħadd imma nħossni fid-dmir illi ninforma mill-aspetti kif narhom from my bias perspective. Bonġu, Sinjura Aksisa Bużuttil, għażla tiegħek għal Jack, please.
Saint Francis imsida għal-ġek. Grazzi ħafna, Sinjura ġodda tajba. Bye, thank you. U qed ngħid dan għax naf li anke matul dan il-weekend kien hemm xi diversi rapporti u ejja nagħtu ftit ċans f'dan l-istadju. Sinjura Cremona, bonġu l-għażla tiegħek għal Giuseppe, please. Saint Francis imsida għal Giuseppe, grazzi ġodda tajba, Sinjura. Bye, thank you. Tajjeb, nappella għal-razzjonalità. Ejja nirringrazzjaw, ejja nkunu grati lejn il-ħidma li qed issir mill-partijiet kollha, minnaħa tal-Istat f'dan il-każ u tal-Union, tal-Malta Union of Teachers li qed innegozja dan il-pakkett, bħalma nkunu grati lejn il-unions l-oħrajn kollha u l-partijiet l-oħra kollha li qegħdin jinnegozjaw diversi ftehimiet differenti li jimpattaw fuq il-ħaddiema diversi fis-soċjetà tagħna. Imma mur lura għal dak li kont qed ngħidilkom l-ewwel mela niġu flimkien għax għandna l-istess valuri, għax l-isfijiet huma dawk li jirrikonoxxu skola tal-Knisja bħala tali fid-djoċesi tagħhom, ħabba l-ftehim tal-1991 u l-ftehim tal-Union. Ħanisma' s-Sinjura Galja u nerġa' nkompli nkellimkom. Sinjura Galja, l-għażla tiegħek għal Giuseppe, please. Għal Giuseppe, ekku, grazzi. L-għażla tiegħek. Dela sala Giuseppe, grazzi ħafna Sinjura ġodda tajba. Bye, thank you. Bye, thank you. Pero minkejja dan, minkejja li niġu flimkien fuq dawn l-4 elementi importanti ħafna, Sinjura Sultana, l-għażla tiegħek għal-Ben jekk jogħġbok. Saint Benil's għal-Ben, grazzi ħafna Sinjura ġodda tajba. Bye, thank you. Kull skola tal-Knisja hija organizzazzjoni indipendenti u awtonoma daqs kwalunkwa skola indipendenti oħra f'Malta. Mela l-iskejl indipendenti jettilkom jiġu wkoll flimkien bħala settur, però ħadd minna ma jaħseb illi skola X hija parti minn skola Y għax narfuhom bħala istituzzjonijiet differenti. Sinjura Brunswo, please, qed jgħiduli. Shall I speak in English? Okay, yes, your choice for Adam John, please. Della Sal. Okay, thank you very much. Have a good day. Thank you. Bye-bye. Thanks. U l-istess anka l-iskejl ta' Knisja minn kelli niġu flimkien bħala settur wieħed u hemm dawk l-elementi li jorbtuna flimkien minn skola għall-oħra is-Sinjura Vassallo Gatt, l-għażla tiegħek għal Giuseppe, please. Bonġu, della sala Giuseppe, grazzi ħafna Sinjura ġurnata tajba. Bye, thank you, bye. Ejja nżommu frasna li qegħdin nimxu minn istituzzjoni edukattiva minn organizzazzjoni legali indipendenti minn waħda l-oħra. Kull skola hija organizzazzjoni autonoma waħda mill-oħrajn. Is-Sinjura Delija, bonġu, l-għażla tiegħek għal Luigi, please. Bonġu. Bonġu, Sinjura Delija. Naħseb waqgħet il-linja. Jekk fil-każ nippruvaw nerġaqbdu s-Sinjura Delija jew inkella m'għaddiċ il-linja għandi waħda minnhom. Sakemm jerġgħu il-kollegi. Jerġgħu jadduni ma' Sinjura Delija. Huwa għalhekk illi fil-fatt l-iskejjel tal-Knisja kull skola timpjega lill-impjegati tagħha. Bonġu Sinjura Delija, bonġu l-għażla tiegħek għal Luigi, please. Della sala Luigi, grazzi ħafna Sinjura ġata tajba, bye, thank you. Għax hija entità legali għalija. Għandha identità legali li hija separata u distinta anka mill-post ta' fejn naħdem jien mis-Segretarja tal-Edukazzjoni Nisranija. Aħna kollegi, jiena minix id-Direttur Ġenerali li nikkmanda lill-kap tal-iskola jew ir-rettur. Jiena anke meta kont naħdem mal-istat ma ħossniex li jiena għax tikkmanda. It-tmexxija naħseb jiena l-ikbar eżempju tagħha huwa dik istampa ta' Kristu meta qed jaħsel saqaj riġlej l-apposti tiegħu, naħseb dik hija sinjal ta' tmexxija li għandna nħarsu lejha. Sinjura Kitni, bonġu, l-għażla tiegħek għal Blake, please. Saint Bernard's għal Blake, grazzi ħafna Sinjura, kumplentata tajba, bye, thank you, bye. Mhux għax ma tix tiddeċiedi xi momenti, mhux għax ma jkunx hemm momenti fejn iġġordik l-awtorità, hekk ikollok tagħmel meta tkun f'pożizzjonijiet bħal manġorjena, imma hemm tipi ta' tmexxija differenti u dik li tisejjaħ bħala servant leadership, dik li l-ikbar mudell tagħha kien Kristu fil-fatt hija dik li nemmen hija l-aħjar waħda u mhux dik li kidet ta' fara reġġew ta' kollu.
Sinjura Lamango, bonġu, l-għażla tiegħek għal Miguel, please. Bonġu. Saint Augustine għal Miguel, grazzi ħafna, Sinjura, komplementa ġadat tajba. Grazzi. Imma li l-in mill-istili li nipreferi forsi jiena minn oħrajn, hemm ukoll rabtiet legali. Jiena aqqas nista' nikmanda lill-ebda rettur, lill-ebda kap ta' skola, dawn huma kollegi tiegħi, jekk ikun hemm xi aġir li qed isir li qed imur kontra. Bonġu, Sinjura Bejjer, l-għażla tiegħek għal Nejt jekk jogħġbok. Della Sala għal Nejt, grazzi ħafna, Sinjura, l-kompletà ġadat tajba. Bye, thank you. Għanna xogħolna huwa li nikwidaw, niffaċilitaw, nissapportjaw, nappoġġjaw lill-iskejjel tagħna allura jekk nafu li hemm xi ħaġa li qed tmur kontra xi regolamenti jew barra minn fuq kulħadd minn xi liġijiet, aħna mbagħad fid-dmir li nixbdu l-attenzjoni u naraw li jkun hemm rattifikazzjoni ta' dak li jkun qed iseħħ. Però lil minn dak imbagħad aħna niddjalogaw, aħna nikkollaboraw u mhux nikmandaw lill-ebda skola. U tgħidli imma dan aħna lina ħanejdek għalfejn qed ngħidulkom dat-diskors. Għax Sinjura De Bono, bonġu, l-għażla tiegħek għal waqt il-linja. Waqt il-linja nitlobkom terġgħu tadduni ma' Sinjura De Bono, please. Għax l-esperjenza għalmetni li inti f'medda ta' 6 snin jew iktar skont kemm it-tifel jagħmel f'dik l-iskola mbagħad xi mument fejn inti ma tkunx qed taqbel 100% ma' dak li jiġri fl-esperjenza edukattiva tat-tifel tiegħek se jkun hemm. Diffiċli ħafna. Sinjura De Bono, bonġu, l-għażla tiegħek għal Andreas, please. Della Sala l-Andreas, grazzi ħafna, Sinjura ġadat tajba. Bye, thank you. Nixtieq illi kollha kemm intkom ikolkom esperjenza għal li jitkom milli tkun kollha kemm hi pożittiva u qatt ma jkun hemm xejn illi b'xi mod naffarkom jew ma tħossukomx komdi magħha, però ir-realtà mhijiex dik. Anka jiena naf li kien hemm mumenti fejn fl-esperjenza ta' wliedi f'qalbi kont ngħid kieku jien mhux hekk kont nagħmel, kieku jien mhux hekk kont nagħmel le. U anzi jiena kont noqgħod ħafna iktar lura x'dejjem bil-birwoli li kelli fil-qasam edukattiv kont ġieli ma nitkellimx għal uliedi. Bonġu, Sinjura Spiteri, l-għażla tiegħek għal Mikael, please. Saint Benilza għal Mikael, grazzi ħafna, ġadat tajba, Sinjura. Bye, thank you. Għalhekk l-inħeġġiġkom huwa l-ewwel nett ejja nirraġunaw ftit skont x'ikunu l-affarijiet li qegħdin esperjenzaw. Bonġu, Sinjura Mejla, l-għażla tiegħek għal Maximus, please. Saint Benilza għal Maximus, grazzi ħafna, ġadat tajba, Sinjura. Bye, good day, bye, thank you. Ikun hemm affarijiet li idejquna imma li forsi nistgħu ngħidu smani ejja nħalluhom għaddejjin m'hemmx għalfejn għal kull ħaġa ta' xejn dejjem irridu ngħidu lill-iskola jew ikun hemm affarijiet li le importanti li ninfurmaw nitkellmu mal-iskola. Bonġu, Sinjura Galli, l-għażla tiegħek għal Alexander, please. Għal Della Sal, Alexandra għal Della Sal. Grazzi ħafna, Sinjura ġadat tajba. Bye, thank you. U fejn ikun hemm daw l-issues li nħossu jista' jkunu varjati, jista' jkunu ta' natura pedagogika, tal-mod ta' kif qed isir it-tagħlim, jista' jkun because ma nafx taraw xi nuqqas ta' commitment minn x'imkien, jew xi ta' traskuraġni, jew forsi xi kelma żejda li tkun intqalet, jistgħu jinqalgħu ħafna affarijiet illi wieħed iħoss li imħabba fiha hemm bżonn li jiddialoga mal-iskola. Signora Giuliano, bonġu, l-għażla tiegħek għal Alexander, please. Bonġu. Saint Benilza Alexander, grazzi ħafna, Sinjura ġadat tajba. Bye, thank you. Thank you, bye. Your first port of call dejjem għandha tkun l-iskola. Hemmhekk għandkom l-edukaturi, għandkom il-kapijiet, l-assistenti kapijiet, kull skola tarrafkom bit-channels of communication. Sinjura Sammut, l-għażla tiegħek għal Ezekiel, please. Naħseb waqgħet il-linja għax għandi skit totali. Sewwa ġifieri jaraw sew min-naħa tal-iskola iċ-channel of communication li jgħidulkom huma li għandkom tużaw, hemm min juża t-telefon, hemm min juża pjattaformi, hemm min emails. Bħala laqat dejjem b'appuntamenti jekk jogħġobkom ta' nħeġġiġkom biex dak li kum ma jaqbadx jmur ġo skola
u jistenna li bil-fors il-kap tal-iskola jew xi ħadd irid isib il-ħin dak il-ħin biex jiltaqa' miegħu. Sinjura Sammud, bonġu, l-għażla tiegħek għal Ezekiel, please. Bonġu. Saint Francis, ma jimportax, Sinjura. Saint Francis bil-Kirkara. Grazzi ħafna, Sinjura, ġodda tajba. Bye, thank you, tanti ħorlilek. L-iskejjel huma postijiet impenjati ħafna, busy ħafna, kultant kaotiċi, għalmi ma jkunx imdorri f'ambjenti ta' xogħol illi jkunu daqsxejn hektik u pjuttost ambjent fast, bħala post ta' xogħol ukoll, għalhekk sakemm ma tkunx xi urġenza ta' barra minn hawn napprezza li ma taqbdux sempliċement tippreżentaw ruhom ġo skola. Sinjura Cole Grek, l-għażla tiegħek għal Damien, please. Dala sala għal Damien. Grazzi ħafna, Sinjura ġodda tajba. Bye, thank you. So, użaw dawk iċ-channels biex tiftħu dialogu mal-iskola. Taqbdux mill-ewwel tiktbu lilna bħala segretarjat, xorta hemm ħanerġgħu indirizzawkom. Sinjura Demikoli, bonġu, l-għażla tiegħek għal Andre, please. Bonġu. Saint Augustine il-Marsa, grazzi ħafna, Sinjura ġodda tajba. Bye, thank you, good day. Bye, bye. U dan qed ngħidulkom għal diversi raġunijiet, mhux qed ngħidha biss ukoll tajjeb ma nqgħodx neħeba għax ma jistax ikun ħadd iċempellilna għax niġu overloaded aħna wkoll, imma lil minn dak is-soluzzjonijiet ma jinstabux imbedin mill-iskola, jinstabu at source fejn hemm l-issue. Iktar ma nitbedu mill-post ta' fejn inqalat id-diffikultà, inqas hemm ċans insolvuha id-diffikultà. Sinjura Grima, bonġu, l-għażla tiegħek għal Zekri. Bonġu. Dela sala għal Zekri. Grazzi ħafna, Sinjura, ġurnata tajba. Bye, thank you, good day. Sewwa, għalhekk ħanerġa' indirizzakom l-iskola u anke minħabba relazzjonijiet. Sinjura Xkembri, bonġu, l-għażla tiegħek għal Tommy, please. Bonġu. Saint Augustine għal Tommy, grazzi ħafna, Sinjura, ġurnata tajba. Bye, thank you. Bye, bye. Tgħid li relazzjonijiet għalfejn, għax aħna l-kol bnedmin. Professjonisti iva l-kapijiet tal-iskejjel, professjonisti l-assistenti kapijiet u għallima u l-edukaturi u l-istaff kollu li għanna fl-iskejjel, imma ultimately kollha bnedmin. U kollha nħossuha dik id-daqsxejn ta' għafsa ta' qalb, meta dak li jkun qabel ma tkellem miegħi mar tkellem ma' ħadd ieħor dwar diffikultà li jista' jkun forsi għandu miegħi. Bonġu, Sinjura Piżani Lomax, l-għażla tiegħek għal Luigi, please. Bonġu. Dela sala għal Luigi, grazzi ħafna, Sinjura, u ġata tajba, bye, thank you, bye, bye. U aħna forsi mbagħtu xi ftit, aħna bħala kultura m'għadna ma drajniex daqshekk nitalmu nkunu assertivi. Li inti li tkun assertiv mhux li tkun pastas assolutament, anzi. Is-Sinjura Mikallef, bonġu, l-għażla tiegħek għal Leonnek jogħġbok. Bonġu. Dela sal, grazzi ħafna, Sinjura, ġata tajba, ta' grazzi. Dela sal għal Leon Mikallef hemmhekk ukoll. Li tkun assertivi fisser li inti tressaq l-idejat tiegħek b'mod ċar artikolat imma rispettus ukoll tal-parti l-oħra. ċar għal dak li inti temmen fih imma miftuħ biex tisma' wkoll il-perspettiva differenti li ħadd itwassallek. Aħna xi kultant inħossuna skomdi biex naqsmu xi diverġenza ma' parti oħra u insibu aktar faċli li mmur nitkellmu ma' terzi fuq dak in-nuqqas taqbil illi jista' jkun ikollna. Noqogħdu nżommu fina u mbagħad nispiċċaw is-sitwazzjoni issir iktar komplikata u dak li jkun anke jieħu għal jieħu nibdew ħafna minn dawn id-diffikultajiet. Sinjura Ebejjer, l-għażla tiegħek għal Tommy sekk jogħġbok, bonġu. Dela sal, grazzi ħafna, Sinjura, kumplimenta ġara tajba, bye, thank you. Dela sal għal Thomas, thank you. Ta' ġifieri importanti ħafna, ejja nużaw iċ-channels kif is-suppost ejja nifhmu li l-iskejjel tal-Knisja minkejja li huma parti minn settur wieħed, settur it-tieni l-ikbar wieħed f'Malta fil-fatt fejn edukazzjoni. Is-Sur Xerri l-għażla tiegħek għal Thomas, please. Dela sala għal Thomas Xerri, grazzi ħafna, Sur Xerri, ġodda tajba, bye, thank you, bye bye. Minkejja li huma aħna parti minn settur wieħed, kull skola hija entità legali separata għaliha u rridu nitrattaw b'rispett lejn anke din l-identità awtonomija illi kull skola għandha. U bekk anke rajt illi tajt konfema aħjar dwar il-mod kif jopera is-settur. Bħala segretarjat
Aħna qegħdin hemmhekk għalikom ukoll ta' ġifieri mhux qed ngħid meta jkun hemm bżonn is-segretarjat ma joffrix assistenza, iva jekk taraw li mbagħad ma tibqgħu ma taslux mal-iskola hemm xi diverġenza li qed tikber ħafna, aħna nistgħu inservu anke ta' medjaturi fejn ikun hemm bżonn. Kif qed ma nsolvux is-sitwazzjoni aħna, is-sitwazzjoni trid tissolva mill-iskola flimkien magħkom. Però aħna nistgħu inservu ftit ta' critical friend, ta' ħabib ta' xejn minn barra. Good morning, Miss Rampley. Your choice for Henry and Thomas, who are twins, please. St. Benilde's for Henry and Thomas Rampley. Thank you very much. Have a good day. Bye. Thank you. Bye-bye. Mela St. Benilde's hemmhekk. Sewa wisq. Però aħna nimmedjaw. Le naddu kelma tajba kif ngħidu aħna bejn tnejn. Grazzi ħafna. Bonġu, Sinjura Landrew. L-għażla tiegħek għal Neil, please. Dela sala għal Neil, grazzi ħafna, Sinjura. U b'dik l-għażla ta' Neil, grazzi, Sinjura. Fil-fatt qed jinformawni ekku fil-fatt li għalaqna anke lil dela sal kolleġu hawnhekk għandna t-tfal kollha li ġew reġistrati għal dan il-kulleġġ. Skużawni. Mela. Għandna lil Aġus Ċefaj, Jamie Mifsud, Isaac Kassar, Rian Kassar, Juan Vella Muscat, Gabriel Borch, Luca De Battista Grishti, Jake Kassar, Gianluca Paċ Safre, Nathaniel Kutajjar, Caden, Joseph Nio Hanosh, Sammut Mattia Spiteri Grungo, Matthew Attart, Jacob Mikallef, Zach Borch Mifsud, Miguel Montebello, Dale Zammit, Jamie Bondin, Mattias Said, Miles Zara, Kane Shkembri, Julian Dabono, Jake Ketkuti, Kian D'Amato, Kane Azzopardi Asa Alexander, Zbadaka Edward, Farrugia Jacob, De Battista Grek Francesco, Brinkat Andre, dika hemmhekk is-simbolu mħabba li jkun hemm xi aċċent u jkun ħadu hekk. Farrugia Luke, Magro Jacob, De Gabriele Nathan Joe, Kallus Zerafa Aiden, Grishti Jan, Vella Zammit Kane, Farrugia Giuseppe, Borch Jan, Massa Benjamin, D'Amato Jack, Buġeja Dale, Galia Giuseppe, Brunslow Xiberas Adam John Ludwig, Vassallo Gatt Giuseppe, Delia Luigi, Ebejer Nate, Debono Andreas, Galia Alexander, Greg Damien Cole, Grima Zachary, Pisani Lomax Luigi, Mikallef Leon, Ebejer Thomas, Sherry Thomas, Landria Neil. Grazzi ħafna. Skużawni għan ix-xoftejtex. Rizmejja qed jibdew jinħassu xi ftit iktar. Tajjeb ħafna, bonġur, Sinjura Kuxkiri. L-għażla tiegħek għal-Liam u Mattija, please. St. Benilde's għal-Liam u Mattija Kuxkiri li huma tewmin, grazzi ħafna, ġata tajba, Sinjura, bye, good day. Sewa bis, mela, skużawni, ma xi darbat miss il-kulħadd. Sinjura Briffa, l-għażla tiegħek għal Zach jekk jogħġbok. St. Augustine għal Zach, grazzi ħafna ġodda tajba, Sinjura, grazzi. Tajjeb wis. Mela kont qed ngħidilkom. Is-segretarjat qiegħed hemmhekk biex fejn ikun hemm bżonn jimmedja wkoll bejnietkom bħala partijiet li forsi jista' jkun hemm xi nuqqas taqbil, però mhux dak dik il-funzjoni tas-segretarjat biss, għandna diversi funzjonijiet.
apparti li aħna l-organu ewlieni biex inkunu bejn l-istat u l-iskejjel, bejn il-union u l-iskejjel u unions oħrajn, ma nix biss il-union tal-għalli manna unions oħrajn li operaw fil-qasam edukattiv illi aħna nidħlu intermedjarji wkoll magħhom. Sinjura Ġus, l-għażla tiegħek għal McLean, St. Augustine għal McLean. Grazzi ħafna, Sinjura ġara tajba, ta'? Baj, grazzi. Apparti mill-inservu ta' dan l-intermedjarju, aħna Survella, l-għażla tiegħek għal Thomas, hekk jogħġbok? St. Augustine għal Thomas, grazzi ħafna, Survella, ġata tajba, bye, thank you, bye, tantiħor. Aħna nassistu lill-iskejjel u lilkom 3-4 oqsma prinċipali. Qasam minnhom illi huwa żgħir fin-numru però importanti ferm huwa dak pastorali, spiritwali u hemmhekk għandna kollega, għandna Sister Alexandra fil-fatt illi tkun qiegħda tassisti lill-iskejjel biex tara li l-iskejjel tagħna jkunu qegħdin dejjem joffru dik l-aspett spiritwali, pastorali lit-tfal illi għandna f'dati f'idejna. Imbagħad għandna bħala tim żgħir però tim importanti ħafna dak ta' amministrazzjoni illi fil-fatt iħaddem il-flus kollha illi nkunu qegħdin anke nirċievu mingħand l-istat għal mal-iskejjel u dan it-tim ukoll jassigura wkoll li l-persuni li għandna fl-iskejjel qegħdin jitħallsu kif is-suppost billi jaraw li kulħadd qiegħed fuq l-iskali, l-steps, ikun hemm ħafna checks and balances huwa tim illi l-ħin kollu impenjat bid-diversi proċessi li konna għaddejjin matul is-sena kollha. Sinjura Xkembri, l-għażla tiegħek għal AJ, please. St. Francis Birkirkara għal AJ, thank you very much, Sinjura. St. Francis Birkirkara, thank you, ġata tajba. Imbagħad għandna grupp imdaqqas illi jgħin fuq l-aspett kurikulari. Dawn it-tlet toqsma li ħansemmi issa ma l-ewwel qasam li semmejt tal-amministrazzjoni, hemm direttriċi hemmhekk partikolari hemm Annaliża li tħossib il-dak it-tim, dan it-tieni qasam li huwa dak kurikulari, hemm kollega oħra tagħna direttriċi oħra, hemm Miss Angela Charles, l-oħra Miss Annaliża Grek, din hija Miss Angela Charles li tmexxi it-tim ta' curricular experts illi għandna illi ħidmietom hija dik illi appoġġjaw lill-edukaturi. Edukaturi fil-primarja, edukaturi fis-sekondarja, illi ħabtu idejat magħhom, illi jkunu huma wkoll li jagħtu idejat lilna, illi jippruvaw iwasslu idejat mill-iskejjel, mill-klassijiet, għandna biex aħna wkoll ninfluwenzaw il-policy makers u aħna stess aħna policy makers fis-settur tagħna, fuq skala nazzjonali nikkontribwixxu però il-policy maker ewlieni huwa l-Istat, il-Ministeru tal-Edukazzjoni, aħna niġu msejħa biex nikkontribwixxu meta jkollna dik l-opportunità fuq id-diversi politiċi li jkunu qed jiġu maħsuba. U dan ikun mezz importanti ħafna ta' komunikazzjoni anke bejn dak li qed jiġri at classroom level fl-iskola għal dak li qed jiġri mbagħad fuq livell settorjali u nazzjonali, ħidma importanti ħafna li jkunu qegħdin joffrulna. Ġifieri l-appoġġ il-kbir li qed jingħata hemmhekk huwa aktar lill-għalliema minn dawn il-kollegi tagħna u lill-kapijiet biex ikunu jifhmu aħjar id-diversi oqsma. Imma mbagħad għandna tim ieħor, skużawni, għandna tim ieħor ta' student services nħobbu ngħidulu hemmhekk tmexxihom il-kollega tagħna oħra d-direttriċi Miss Marjo Abela, kollha kemm huma mejjuna minn diversi kollegi oħrajn ta' ovvjament dan mhix ħidma li ssir minn persuna waħda u daw l-aħħar ġiex gruppi huma l-ikbar ġiex gruppi li għandna fil-fatt fil-segretarjat mela s-Sinjura Dimek l-għażla tiegħek għal Michael James, please. Bonġu. St. Augustine għal Michael James. Grazzi ħafna, Sinjura ġadat tajba. Bye, thank you. Grazzi lilkom. F'dan l-aħħar tim hemm diversi dawk li ngħidulhom psychosocial professionals. Jiġifieri qed nitkellmu fuq counselors, qed nitkellmu fuq social workers, psychotherapists, psychologists, educational psychologists, occupational therapists, għanna diversi, għanna xi kollegi li jiffukaw aktar mbagħad anke fuq bullying, għanna xi kollegi li jiffukaw fuq specific learning difficulties, fuq dyslexia u hekk. Hemm diversi professjonisti li qegħdin hemmhekk biex jassistu lil-uliedkom u lilkom, mhux biss lill-iskola fis-servizzi li jagħtu lil-uliedkom.
Dawn is-servizzi taċċessawhom ħafna drabi għax tkunu ġejtu referuti mill-iskola, ta' ġifieri intkom għandkom għalfejn tagħmlu xejn issa ma jekk ikun hemm ħtieġa, ikun hemm mument fejn qed tħossukom għaddejjin minn xi mument ta' diffikultà anke emottiva fejn jiġi t-tfal tagħkom, tiddejqu xejn titolbu lill-iskola għall-għajnuna, fil-livell ta' skola jkun hemm anke xi guidance teacher li tkun tista' tassisti, imbagħad il-guidance teacher jekk taraf li ma jkunx ħidma ta' idea, tirreferih il-kollegi oħrajn li huma kollegi impjegati tagħna biex jagħtukom is-servizz. Is-Sinjura Farrugia Corrado, l-għażla tiegħek għalluk jekk jogħġbok. Is-sur kien, skużani, is-sur Farrugia Corrado. Tnej qegħdin hemm marrajt sewwa. L-għażla għalluk please mela kienet? St. Francisco Spikwa, grazzi ħafna li tnej li intkom ta' grazzi tajba. Bye, thank you. Signora Paġ de Grey, l-għażla tiegħek għal Jack, please. No choice għal Jack, mi Signora Paġ de Grey, grazzi ħafna, Signora kompetenta tajba. Ovvjament, fis-segretarjat hemm tim li naħseb issa magħkom familjari ħafna huwa dak it-tim tal-admissions u għat-tim li qed joħsib fil-fatt dan il-proċess illi qed jitmexxa illum u tul is-sena kollha. Il-proċess tal-admissions ma jispiċċa qatt ukoll, ġifieri jilħaq il-milja tiegħu minn April sal-aħħar mhux minn qabel, imma insomma dak iż-żminijiet sal-aħħar ta' Mejju, yes. Sinjura Vella, l-għażla tiegħek għal Samuel, please. Saint Benils għal Samuel, grazzi ħafna Sinjura ġodha tajba, bye, thank you, good day. Però l-ħidma tibqa' għaddejja, matul is-sajf jibqgħu għaddejjin anke ċaqliq ta' tfal min jimxi minn skola imorġu skola tal-isport pereżempju allura jħoloq vacancy u mbagħad jiġu attivati l-waiting list li tant smajtu l-bieraħ dwarhom minn Cynthia u jibdew it-telefonati lilkom skont ir-ranking order min ikun qed fuq waiting list. Sakemm imbagħad naslu għall-bidu tas-sena skolastika jkun wasal il-waqt biex jerġgħu jiġu pubblikati ir-regolamenti tad-dħul tas-sena ta' wara. U terġa' tibda ħidma ġdida mbagħad għal proċessi ġdid ftuħ ta' applikazzjoni ta' dan kollu. Grazzi, Sinjura Taylor, l-għażla tiegħek għal Kaj, please. Saint Benils għal Kaj, grazzi ħafna Sinjura l-komplementi tajba. Grazzi. U dak huwa il-segretarjat fl-operat fil-qosor tiegħu aħna bija inkluż inwieġbu lid-delegat għall-Edukazzjoni Kattolika illi sissa huwa Fader Charles Malija u għal dak il-fader illi qabel kontu taraw anke jmexxi daw it-trasmissjonijiet huwa fader illi issa sar ukoll provinċjal tal-Ordni Karmelitan għal daqstant l-impenji tiegħu mal-ordni tiegħu mhux qed iħallulu spazju biżżejjed biex ikompli jifdi l-missjoni illi tant feda għal tant snin il fuq minn 15-il sena kien ilu f'dan ir-rwol u apparti minn hekk minn kemm kien ilu wkoll jagħti servizz fil-qasam edukattiv dejjem kien involut ħafna fis-settur b'mod kollettiv ukoll u kien pożizzjoni importanti ħafna, kienu kritiku ħafna fil-mod ta' kif l-affarijiet imxew u rnexxinna jiżviluppaw anke bħala settur. U minn hawn insellmulu għalhekk issa Father Charles hija bil-mod il-mod jimxi u kollha jrid dal-waqt għandna nisimgħu anke tħabbira ta' min ħajkun qiegħed jieħu postu bħala delegat, aħna wieġbu lil dak id-delegat u id-delegat fil-fatt mbagħad iwieġeb il-konferenza episkopali ngħidulu aħna ġifieri illi huwa dak il-grupp li jġib flimkien lill-isqfijiet ta' pajjiżna, l-Arċisqof Charles Cicluna, l-Isqof Tewma ta' Għawdex, kif ukoll l-Isqof Awżiljarji u l-Isqof ġew Kalja Kurmi. Dik hija l-konferenza episkopali illi lila iwieġeb id-delegat u fil-fatt iwieġbu aħna lkoll. Dik hi l-istruttura tagħna kif noperaw bħala settur. Naħseb importanti għalikom bħala ġenituri tkunu tafu il-mod kif nqassam l-operat tagħna anke l-interess ġenerali tagħkom fejn hemm ulilkom illum parti minn din il-familja l-kbira. Mela, nistennew qegħdin il xi ħadd mis-Sinjuri Vella, Sinjura Vella. Good morning, thank you, Mrs. Vella. So you're choosing St. Francis Birkirkara for your son, Tiago, right? Thank you very much, St. Francis Birkirkara. Good day, thank you. St. Francis Birkirkara għal Tiago. U issa imiss il-xaħat mis-Sinjuri Tewma. Bizna n-nofs.
daqsxejn mhux ħażin, imma xorta fadlinna ammont sostanzjali. Sinjura Tewma, l-għażla tiegħek għal Michele, please. Saint Augustine għal Michele, grazzi ħafna Sinjura, komplimenta ġata tajba. Bye, thank you. Bye bye. Sewa wisq. Sinjura Manicolo, l-għażla tiegħek għal Jamie jekk jogħġbok. Saint Benilz għal Jamie, grazzi Sinjura, komplimenta ġata tajba. Bye, thank you. Bye, thank you. Tajjeb. Għat naqqas ftejt taħal li nagħti ftit ċansi Grizmejja jirpiljaw naqra. Is-Sinjura Maniscalco, l-għażla tiegħek għal-Liam jekk jogħġbok. Bonġu. Saint Augustine għal-Liam, grazzi ħafna Sinjura, komplimenta ġedat tajba. Bye, good day, thank you Sinjura. Bye. Mela kemm in-nies se nagħmel. Sinjura Camilleri, bonġu, l-għażla tiegħek għal-Ben. Saint Benilz għal-Ben, grazzi ħafna Sinjura, komplimenta ġedat tajba. Bye, thank you, good day. Mela kemm in-nisa involuta anka f'daw ix-xandiriet marbuta mal-għażliet. Sħabi li konna skola flimkien minix ħan nisbilanċa l-ħadd u xejn billi ngħid li jiena Lasaljan jiena trabbejt dal-Lasal. Sewa ma naħsibx ħadd tagħmlu l-għażla tagħkom għal skola jew oħra kif bekk issa dal-Lasal għalqet jiġifieri nista' ngħidha. U għadna f'kuntatt ma' grupp ta' ħbieb illi konna fil-klassi flimkien u għandna ċett. Sinjura Cremona, bonġu l-għażla tiegħek għal Rowan, please. Bonġu, Saint Benilz għal Rowan, grazzi ħafna Sinjura, komplimenta ġedat tajba. Bye, thank you, good day. U darba kultant nintaqgħu mmorru nieħdu xi pizza jew xi ħaġa flimkien. Kultant jippruvaw jħeġġuni mmur nilgħab xi futbol imma jiena qatt moħod maqtuħ allura dik ngħidilhom jiena niġi kemm nxejrilkom nieku xi ħaġa iva ma bqija xejn. Is-Sinjura Xikluna Balzan, bonġu, l-għażla tiegħek għal Edim jekk jogħġbok. Saint Benilz tal-Lamaris, grazzi ħafna Sinjura, komplimenta ġedat tajba, bye, thank you. U peress li jkun hemm m'għandux jagħmel biżżejjed donnu għandek ikun dal-aħħar anka irnexxielhom daħlu raw xi waħda mit-trasmissjonijiet tagħna u ħaduli screenshot. U apparti li speċi qasmuh biex jiċċelebraw il-kontribut tiegħi. Bonġu, Sinjura Lawtier, l-għażla tiegħek għal Kyle, please. Bonġu. Saint Augustine għal Kyle, grazzi ħafna Sinjura, komplimenta tajba. Grazzi. Illum kif it-teknoloġija, titlabna t-teknoloġija tippermetti ħafna kroppjawni u ġabuni isni qed nagħmel il-polots dawn tal-futbol press li jafu ma nifhem xejn fil-futbol ta' xi Champions League jew ma nafx ta' xiex u ġabuni li qed nagħmel dawk il-polots. U kultant ikunu qegħdin jibgħatu xi ħaġa wkoll biex jixbdu din qasajja. Sħabi wkoll. Sew ma sew oħrajn, għaw ħadd ieħor ukoll qed jiġbidli s-saqaj. U ninselmilhom minn hawnhekk insomma. Kemm sabiħ ħbiberiji u ħbiberiji ta' vera li nkunu għamilna fit-tfulitna anke hawnhekk ir-rwol tagħna bħala ġenituri li nħeġġu lil uliedna. Sinjura Borġman John, bonġu, grazzi li qiegħda magħna l-għażla tiegħek għal Daniel, please. Saint Benilz għal Daniel, grazzi ħafna Sinjura, komplimenta ġedat tajba. Bye, thank you. Bye, thank you. Kemm jibqgħu ħolqa importanti matul ħajjitna meta narfu nagħmlu għażliet ta' ħbieb sani, ġenwini, tajbin, daw jibqgħu hemm figura preżenti tul ħajjitna kollha. Jiena dal-grupp qdidna ħafna kienet u mbagħad konna maqudin anke flimkien bħala ħbieb l-iskola, ma naħseb l-iktar li għaqditna kienet traġedja fil-verità illi għaddejna minnha. Imma ma rridx inħares lejha biss bħala traġedja, nħares lejha bħala tagħlima kbira l ħajjitna kollha illi swiet il-ħajja ta' wieħed minnha. Meta konna għadna żgħar aħna kienu jagħmlulna ħafna livings. Kien jieħu ħsiebna
u insellem il-memorja tiegħu wkoll għax ħallina ftit ta' snin ilu wkoll. Dak li għalina jibqa' dejjem minkejja li ma kienx baqa' Brother Jeffrey Sherry, illi kien jieħu ħsiebna ħafna u kien ilaqqana f'dik li konna ngħidu la green room, kien ikun spazju ta' talb. Ma kienx xejn ta' barra minn hawn kienet green room di għax kellha ħitam misbuħajn ħodor, kellha tapit aħdar u kellha tarax tal-injam xejn ta' barra minn hawn misbuħ aħdar. U kellna xi kuxins impoġġu hemm, imma dana kien jitfana ftit mużika spiritwali tottalina u naqsmu xi ftit riflessjonijiet. Konna nitolbu, imma ma kienx ikun it-talb it-tradizzjonali, kien ikun dialogu bejnietna, riflessjonijiet li għal ħafna spiritwalità fiħdan dan il-grupp fil-fatt. U dan Brother Jeffrey kien baqa' jieħu ħsiebna anke wara li tlaqna mill-iskola u kien kultant isejħilna għal xi livin u niftakart meta kellna 19-il sena konna ġabdejna l-università kollha kemm aħna fil-fatt fuq qsma differenti. Kellna dan il-livin, il-brothers għandhom dar mill-isbaħ ħafna Santa Maria Estate, jużaw għall-irtiri tal-istudenti u hekk. U konna qegħdin hemmhekk u kellna dal-ħabib tagħna ħansemmih b'ħafna ġita x'għamel differenza kbira f'ħajjitna Dario Paċ, min jafu jgħu fil-familja tiegħu kien ġawra għalihom u ġawra għalina jibqa' dejjem f'qalbna. Niftakar Signora Farrugia Genovese, bonġu, l-għażla tiegħek għal Louis, please. Saint Augustine għal Louis, grazzi ħafna Sinjura, komplanti ġaħat tajba, bye. Daru dak iż-żmien kien joqgħod il-Mellieħa, qabel kienu joqogħdu bil-Kirkara, Santa Verna bil-Kirkara, ma mbagħad kienu qegħdin joqogħdu l-Mellieħa u fi żmien li qed insemmi kienu joqogħdu ġal-Mellieħa. U niftakar darba minnhom ġie għalli għallidlek li waħda għalli dari għalli għandi kellu ċesta ndaqsa fuq daru. Qedlu di x'għandek hawn dari, insomma tafu l-fej sejrin, qed jaħseb li ma kienetx għax it-tobba kienu qed jgħidulu li ma kienetx xejn, biss fjammazzjoni, fil-fatt ma kienetx fjammazzjoni, iżda kien tumur illi akkumpanjaha għal 6 snin, għax imbagħad tal-età ta' 25 sena fil-fatt Dario kien ħallina. U dan il-grupp li konna flimkien tant ingħaqadna matul dik l-esperjenza u wara. Dario kien monument ta' eżempju għalina kollha. Ftit eżempji żgħar biex ngħidilkom x'irid infisser biha ta'. Mela Dario meta konna għadna skola ma kien fih xejn, kien pjuttost magħmul żgħir. Signora Bartolo, l-għażla tiegħek għal Noah, please. Bonġu. St. Benilsford Noah, thank you very much and have a good day. Thanks, bye-bye. Imma mbagħad fl-età tas-sixth form kellu growth spurt kbira u kien sar statwa, kien sar biċċa ta' ġuvni u kien jitrejnja ħafna fil-fatt mbagħad kien daħar fl-armata, kien sar fizzjal, kien mar anke jistudja l-Ingilterra u l-Amerika, kien jaqbeż bil-parachutes, kien diving instructor, kien niżinni wkoll lili bil-ċilindri u hekk, bniedem avventurus immens. B'saħħtu ħafna. L-ironija tal-ħajja. U f'fażi mill-marda li kien qed jgħix, sfortunatament ukoll kellu jgħaddi minn amputation ta' dirajħ. Jekk niftakar sew kellhom fil-fatt neħu dirajħ ix-xellugija u kienet amputation pjuttost qawwijax minn hawnhekk ma' shoulder blade kollha kemm hi. U kellu prosthesis imorali kien jużaw ħafna drabi kien ikun mingħajr prosthesis u morna l-baħar. Titraħ il-baħar ma tlaħħaqx miegħu bit waħda, literally, bit waħda jaqdef għaddej u ma tlaħħaqx miegħu. U esperjenza oħra li tibqa' ċara ħafna wkoll tiegħu kienet konna mistednin tieġ ta' wieħed minnha taf inti mbagħad niġu fil-fażi ta' kulħadd tat-tiġijiet ta' żwiġijiet. U l-qudiesa kienet ħattart, il-parroċċa u il-reception kien in-naxxar, mhux ħa nagħmel riklama, x'in kelli nagħmel riklami b'xejn. Għall-parroċċi ma jimpurtax imma għall-postijiet li. Insomma kien ġo reception hall in-naxxar. U ma hemmx bot minn ħattart san-naxxar, dak kien żmien fejn mobiles
kienu għadhom qed jibdew jimbtu, allura kull brikka daqsiex u kienu biss min jiflaħ li kollha maħna ħadd minna ma kellu mobile dakinhar. Allura ma setax ikun hemm kuntatt bejnietna, bdejna naraw ħidum bdejna ninkwetaw. Kellu Land Rover. Dario kien dilettant tal-Land Rovers li kien baqa' jżomm. Sinjura Zammid, bonġu l-għażla tiegħek għal-Rajkin, please. St. Augustine għal-Rajkin, grazzi ħafna Sinjura, komplimenta ġadat tajba. Grazzi lilkom ġadat tajba Sinjura, bye bye. Kien elib automatic mbagħad għax kien qed manual u kien elib automatic mħabba l-amputation għax ma setax b'kumdità jeqleb il-gerijiet bejt waħda. Sinjura Spiteri, bonġu l-għażla tiegħek għal Diego, please. St. Augustine għal Diego, grazzi ħafna Sinjura, komplimenta ġadat tajba. Grazzi. Bye-bye, thank you. U dan għadam maġi, insomma, dam u bdejna ninkwetaw, tant li uħut minna bdejna naħsbu għed nefsma, kien naraw maġiex minn wara u d-disa wasanna l-tajna kolla konna għedin il-reception u għadu maġi għedna morru nintawlulu għanaraw fejqiet morru nsuqlura. Signora Camilleri, bonġu, l-għazadijak għal-Julian. St. Augustine għal-Julian, grazzi ħafna Signora, komprenti ġadat tajba. Thank you, grazzi. Grazzi. Awgurat li fejqan ta' malari, Sinjura, napprezza ħafna, grazzi. U wara fit naraw ġej il-Dario. U naraw ġej fis-sala. Is-Sinjura Muscat, l-għażla tiegħek għal Blake, please. St. Augustine għal Blake, grazzi ħafna Sinjura, kompeti ġadat tajba. Thank you, have a good day, thank you, bye bye. U kif wasal ħdejna, nilu fej kont, kemm dont ma ġejtu hekk. U għollilna li kien fadallu li minn jew kienet sewda dlam. Għallija għallik mill-li għandu, għallija ħataxsil li daqxie jedejja. Għetlu hemm xġara. Dal-imbirek kellu panċer tal-Land Rover, tafu daqsix fih tajer tal-Land Rover, u biddel panċer bit waħda waħdu. Dak it-tip ta' bniedem kien dan il-ħabib tagħna. Sinjura Cohen, l-għażla tiegħek għal-Gwero? Bonġu, għal-Gwero. L-għażla tiegħek għal-Gwero, please, mela. St. Francis Cospicua għal-Gwero. Grazzi ħafna, Sinjura, kompetiġat tajba. Bye, thank you. Sinjura Ġuz, bonġu, l-għażla tiegħek għal-Liam, please. Bonġu. St. Bellins għal-Liam. Grazzi ħafna, Sinjura, kompetiġat tajba. Bye, thank you. U minna u nsellem il-memorja ta' Dario, illi baqa maħna sa' 25 sa' kemm mbagħad il-marda ħadet over u il-ħajja materjali tiegħu intemmet konvinti li l-ħajja spirituali tiegħu komplet u aħna nħossuh magħna għadu dejjem u nfakruh kull darba niltaqgħu. Sura Ġus, l-għażla tiegħek għal-Alexander, please. St. Augustine għal-Alexander, grazzi ħafna u l-kumpenġa tajba, bye, thank you, bonġu. Jekk hawn xi familjari fil-fatt, skużani għax ħadd żball. Biex tifhmu x'inkun għamilta ġifieri minn fuq tib St. Augustine tib St. Alexander għax il-moħħ jagħmel tricks ħelwin kultant ukoll. U kien jikkorreġini notaru li taħjar nikkorreġi ruħi qabel ma jikkorreġini notaru xek, imma t-jamed miru. Sewa wis. U fil-fat jekkaw xaħat li jieġi minn Dario jew jaf il-familjari tiegħi jisel minna ħafna għalih. Good morning, Mrs. Aquilina, l-għażla tiegħek għal-Ġanni, please. St. Benilz għal-Ġanni, grazzi ħafna u l-kumpenġa tajba. Bye, thank you. Insalmu l-om kolla minn għawek, unsalmu lilu li konvinti li qed jismana u qed ikun magħna. Però dil-esperjenza semmejtilkom għal-kunċett ta' ħbiberija, għal dak li fissret għalih imma ħafna iktar għalina ikolli ngħid il-preżenza ta' xulxin matul mhux biss dak il-perjodu matul ħajjitna kollha. Aħna llum grupp ta' ftit ħbieb jien naf xi 8-10 li bqajna regolarment imma li nafu illi aħna qegħdin hemm ma' xulxin. Anke meta ma nkunux f'kuntatt il-ħin kollu, aħna nafu li hemm imħabba reċiproka ġenwina lejn xulxin. U meta jkun hemm bżonn ta' appoġġ ta' spalla lil uħud minna,
aħna nippruvaw ninaqdu bejnietna biex ngħinu dak li jkun kemm sabiħa din it-tip ta' relazzjoni nħeġġu lil uljedna naraw li jiffurmaw daw it-tip, jikkultivaw daw it-tip ta' relazzjonijiet u ta' ħbiberiji ma' diversi gruppi jista' jkun imma dejjem ħajkollhom imbagħad dak il-grupp partikolari illi jħossu where they belong most. So, nirringrazzja lill-brothers u l-familji ta' daw il-ħbib tiegħi illi permettulna illi aħna niffurmaw dawn ir-relazzjonijiet tal ħajjitna. Mela, kif qed insemmu ir-relazzjonijiet mal-peers, mal-ħbieb u hekk, u kif qed nisma' ħafna skiet min-naħa l-oħra ġifieri jidher li għadna qed nagħmlu telefonati biex jirnexxinna nagħtu telefoni oħrajn hawnhekk, ħa naqsam ftit ħsibijiet oħrajn illi naf li naffaċċjaw fil-ħidma tagħna ta' kuljum. Semmejna il-peers, il-ħbieb minn aspett pożittiv u dak għandu jibqa' dak ewlieni dak li għandu jibqa' fil-memorji tagħna ta'. Però nafu u nifhmu li r-relazzjonijiet mhux dejjem ikunu daqshekk sempliċi anke fih dan skola bejniet it-tfal. U ġieli jkun hemm sitwazzjonijiet illi jibdew jikkonfonduna xi ftit u jibdew huma anke dak illi malajr xi kultant nibdew insejħulu bullying. Ġieli jkun ġieli mhux bil-forsi jkun bullying, ġieli jkunu inċidenti mhux pjaċevoli li xorta jridu jiġu indirizzati li mhux bil-fors għandhom għalfejn ikunu definiti bħala bullying. Bullying x'inhu mifhum f'minnu fil-qasam, għax dana kulħadd jagħti d-definizzjoni tiegħu ma' minnu fil-qasam. Bullying aħna nifhmu azzjoni intenzjonata li tagħmel ħsara lil persuna oħra b'mod repetut. Sewwa ġifieri ħafna drabi jkun hemm a power imbalance ukoll, dana all of human dynamics huwa relazzjoni ta' poteri, nippruvaw nasserixxu is-saħħa tagħna fuq l-oħrajn sfortunatament xi kultant b'modi mhux daqstant kommendabbli, mhux daqstant tajbin. U dan huwa l-mod l-aktar bażiku. Dan huwa l-mod kif l-annimali jasserixxu l-awtorità tagħhom fuq xulxin. Inti biżejjed biex tara daqsxejn papis bejniethom u tara dak l-iktar dominanti wieħed fuq l-oħrajn. Sinjura Kuxkiri Vella, l-għażla tiegħek għal ħwan, please. Bonġu. Saint Augustine għal ħwan, grazzi ħafna Sinjura ġodda tajba. Bye, thank you, bye-bye. Thank you. Sewwa. U dak l-aġir naraw jinbet anka fit-tfal, fl-iskejjel u mhux biss. Illum sfortunatament hemmhekk fejn l-għodot xi kultant ma jintużawx tajjeb. Dak illi aħna konna nesperjenzaw ukoll meta konna l-iskola aħna jew meta konna mmorru postijiet oħrajn, tgħaddi linja jew jidher illi le. Imma aħna konna protetti meta mmorru d-dar, meta mmorru fih djarna, irnexxina nerġgħu ninqataw. Mr. Anthony, your choice for Benjamin, please. Saint Augustine's for Benjamin. Thank you very much. Have a good day. Thank you. Bye. Illum it-tfal tagħna mhumiex vantaġġati ħansejħilha hekk kif konna aħna li meta jidħlu fid-dar hemm dik il-protezzjoni għax bis-saħħa tal-medja soċjali. Good morning, Mrs. Mainze. Your choice for Marcus, please. Saint Benedict Stella Maris, thank you very much. Have a good day. Thank you. Bye-bye. Bye, thank you. Għax bis-social media dak li ġili jkun imbeda barra mid-djar ikompli għaddej ukoll ġili jibda fuq social media wkoll, mhux biss jitkompla ġili jibda fis-social media.
Għalhekk, Sinjura Buġejja, bonġu l-għażla tiegħek għal Kane, please. Saint Augustine għal Kane, grazzi ħafna Sinjura, komplimentu ċaħat tajba, bye-bye, thank you. Għalhekk importanti li nkunu sensittivi ħafna għal mod kif ikunu qed iġibu ruhom u liedna. Jiena nħobb ngħid, meta naraw xi bidla mhux ġustifikata jew mhux ġustifikabbli, iktar milli mhux ġustifikata, mhux ġustifikabbli. Sinjura Mikal, l-għażla tiegħek għal Benjamin, please. Saint Benils għal Benjamin, grazzi ħafna Sinjura, komplimenti ġodda tajba, bye-bye, thank you. Bye, thank you. Meta naraw bidla ħesrem u ma nistgħux nifhmuha, Sinjura Assa, l-għażla tiegħek għal Kyle, please. Saint Augustine għal Kyle, grazzi ħafna Sinjura, u l-komplimenti ġodda tajba, bye-bye, thank you. Illi ma nkunux kapaċi nispjegaw għalfej dil-bidla ħesrem fit-tifel tagħna x'ġara, għalfej qed ikun daqshekk aktar kwiet issa. Għalfejn bil-kontra issa qed ikun daqshekk aktar aggressiv, daqshekk aktar fuq ruħu anke magħna. Għalfej daqshekk isu ma jirċielab iktar, għalfej isu l-ħin kollu jrid joqgħod fis-sodda. Jew hemm bidla hekk radikali. Is-Sinjur Sur Bsajla, l-għażla tiegħek għal Nick, please. No choice għal Nick. Grazzi ħafna Sur Bsajla, komplimenti ġodda tajba. Bye-bye, thank you. Meta jiġri dan, meta nafu li jisma' dana ma kienx hemm xi telfa fil-familja, imqar telfa ta' pett, anke jekk tkun l-iktar pett forsi naħsbu insinifikanti, xi ħuta, jekk ikun hemm bond speċjali bej it-tifel tagħna u dak il-pett u l-intilef, innuqqas hija raġuni biżżejjed illi mbagħad naraw bidla għal perjodu mbagħad sakemm jerġa' bniedem jistabilizza ruħu fl-imġiba ta' uliedna. Imma meta ma jkunx hemm xejn, tajjeb illi ħanuża kelma nindagaw, imma mhux qisna xi Sherlock Holmes, jiġifieri l-indejqu lil uliedna sewwa. L-ewwel nett illi infakruhom li aħna qegħdin hemm għalihom. Kultant anka biss. John, Peter, kuna jiena għaw, kull meta trid jekk għandek bżonn, ejja u kellimni. U x'inhu? Sinjura Bella, l-għażla tiegħek għal Zachary, please. Saint Francis Birkirkara għal Zachary, grazzi ħafna Sinjura, komplimenti ġodda tajba. Sinjura Brinkat, bonġu, l-għażla tiegħek għal Jack, please. No choice għal Jack. Grazzi ħafna Sinjura, komplimenti ġodda tajba. Tajjeb li nserħulhom rashom it-tfal, jien inħobbok dejjem. Ikun x'ikun, jiġri x'jiġri, jien inħobbok dejjem. Mhux se ngħidlek proset ta' xi ħaġa li mhijiex tajba. Sewwa ġifieri jekk għamilt xi ħaġa li mhijiex tajba, jiena ħannejtlek, le, ma naħsibx li dinja tajba, ħanġibidlek l-attenzjoni u ħanipprova nirrakkomandalek kif l-aħjar iġġib ruħek, imma jien mhux se nieqaf inħobbok. Sinjura Malvejni, bonġu, l-għażla tiegħek għal Zack, please. Saint Augustine għal Zack, grazzi ħafna Sinjura, komplimenta ġodda tajba. U tgħidlu ejja jien Marelli inta kemm ħatoqgħod iġġibha bi kbira, ma qed taħseb li t-tfal tagħna ma jafux. Aħna nafu li nħobbu lil uliedna nħobbuhom dejjem. Sinjura Paċ, l-għażla tiegħek għal Indri, please. Saint Augustine għal Indri, grazzi ħafna Sinjura, kompliment. Iva. Sewa wis, mela ngħidulu l-Fader Charles ukoll ta' bye, grazzi ġodda tajba, bye. Grazzi. Qed iselmu lill-Fader Charles ukoll ikun hemm anke persuni li jew kienu jaħdmu miegħu fl-immoddi jew hekk. Inselmulu. Iktar kmieni dal-għodu fil-fatt kont f'kuntatt miegħu bil-WhatsApp iktar tard probabbilment nerġgħu nkunu f'kuntatt. Grazzi li qed iselmulu wkoll. Ma tkunx taf it-tfal kemm jgħaddu l-ħsibijiet u l-biża' kultant li taħkimhom u talaqhom fihom infushom
twassalhom biex jimirħu ħafna fl-immaġinazzjoni żejjed kultant. Is-Sura Zoppardi, l-għażla tiegħek għal Leo, please, bonġu. No choice għal Leo, grazzi ħafna, bonġu ġota tajba, grazzi. Ġifieri importanti li ngħidu ilhom it-tfal, speċjalment f'dawn il-mumenti li narawhom xi ftit iktar vulnerabbli. Ħalli jħossuhom ftit iktar komdi, xorta ħaj jħossuhom skomdi, xorta ħaj jiddejqu sakemm jgħidulna xi affarijiet għax minkejja li forsi xi drabi ikunu huma vittmi. Jista' jkun li forsi jibżgħu li għax għamlu xi ħaġa forsi mhix tajba jew hekk. Aħna nirrabjaw magħhom, aħna nifqu nħobbuhom jew hekk. Is-Sinjura Kawki, bonġu, l-għażla tiegħek għal Karl, please. Bonġu, grazzi. Saint Augustine għal Karl, grazzi ħafna u l-komplement għal-ġurnata tajba, grazzi. Sewa wis, mela. Is-Sur Borġ Demikoli, bonġu, l-għażla tiegħek għal Ben, please. Saint Benilz għal Ben, grazzi ħafna, komplement għal-ġurnata tajba. Grazzi. Sewa wis. Inkun qed nitbissem ta' ikun hemm minnkom ukoll li tgħidu li nofsta kelma u hekk. Napprezza u nsellem il kulħadd u grazzi ħafna ta' kollox. Mela, nerġa' mhux biex ma nikkoreġux it-tfal, nikkoreġuhom, hemm mod u mod kif nikkoreġu. Bonġu Sinjura Merċi, għal-għażla tiegħek għal Jake, please. Bonġu. Saint Benilz, grazzi ħafna l-għażla għal Jake bil-lest ukoll. Mela, imma f'każ li niskopru illi veru kien hemm kwistjoni ta' xi forma ta' bullying, ngħidulu hekk. Ejja nifhmu, ejja nitkellmu ma' tfal tagħna, ejja nippruvaw we empower lilhom l-ewwel. Sinjura Xwira Prizzo, bonġu, l-għażla tiegħek għal Luka jekk jogħġbok, bonġu. Saint Augustine għal Luka, grazzi ħafna ġurnata tajba. Kemm importanti li ngħaddu l-messaġġ li tfal tagħna illi huma jridu jsolvu d-diffikultajiet ta' ħajjithom huma u mhux ħadd ieħor isolvihomlhom. Sura Ġus, l-għażla tiegħek għal Matteo, please. No choice għal Matteo, grazzi ħafna ġurnata tajba, thank you. Dan ma jfissirx li jekk ikun hemm bżonn ma tingħatax għajnuna, ma l-ewwel pass, l-ewwel tipprova tara kif tħeġġeġ it-tifel tarma li t-tifel illi u stess ikun kapaċi jindirizza d-diffikultajiet illi jkun qiegħed jesperjenza. Rridu noqogħdu attenti kif nagħmluha wkoll sewwa. Is-Sur Kassar, bonġu, l-għażla tiegħek għal Żejas, please. Saint Augustine għal Żejas, grazzi ħafna, kompletu ġed tajba. Ejja nitalmu kemm jista' jkun mhux nagħtu s-soluzzjonijiet, imma ngħinu lit-tifel bil-mistoqsijiet tagħna illi jipprova joħroġ b'soluzzjonijiet u jipprova jagħmel raġunar u tibda tgħidlu bil-mistoqsijiet tiegħek hekk b'ġentilezza. Wara allura x'ġara sewwa, fehmni ftit. U x'dejqek fiha dil-biċċa. U għalfejn taħseb qed tiġri dil-biċċa. Sinjura Fenek, l-għażla tiegħek għal Edim James, please. Saint Benilz għal Edim James, grazzi ħafna ġurnata tajba. U tibqgħu meraviljati kif ħafna drabi tfal meta ntuhom l-ispazju u l-ispunt ukoll jibdew joħorġu b'ħafna raġunar. Ara ma naħsbux li għax it-tfal għadhom żgħar ma jkunux kapaċi jagħmlu ċertu konklużjonijiet u raġunar huma wkoll. Sinjura Vella, l-għażla tiegħek għal Zek, please. Bonġu. Saint Benilz għal Zek, grazzi ħafna u l-komplement ġurnata tajba, Sinjura. Sewa. U taraw kif huma stess jibdew jgħidulek huma anke soluzzjoni jibdew ħirġin, anke soluzzjonijiet sempliċi. Allura fejn ġara dan li ġara? Għax minnhom mort xejn dik il-parti, hemmhekk ma tantx ikun hemm anke teacher supervision u hekk. U sabuni hemm, u ġi u da. Trandafir, Bonġu, Sinjura, St. Francis Birkirkara għal Ben mela sewwa. St. Francis Birkirkara, grazzi ġurnata tajba.
Sewa. Jgħidlek u sabuni jem, u tani daqqa, u mbagħad qed joqgħod jaqbad miegħi. Allura ma x'taħseb li tista' tagħmel biex forsi dik nevitaw u nistgħu nagħmlu? Is-Sinjura Briffa, l-għażla tiegħek għal Sean, please. Saint Benil's għal Sean, grazzi ħafna Sinjura, komplimenti ġadat tajba. Ota, jgħidlek tal-boħra niprofa ma mmurx li hemm niprofa noqgħod x'imkien fejn qed jaraw it-teachers aktar. U jibdew ħirġin anke b'soluzzjonijiet sempliċi, mhux kollox ikun sempliċi hekk. Hemm ċertu diffikultajiet illi tfal oħra jkunu qegħdin niġorru u niftakru. Signora Kassar, l-għażla tiegħek għal Matteo, please. Saint Augustine għal Matteo, grazzi ħafna ġurnata tajba. Daw it-tfal li forsi jonqsu li t-tfal tagħna huma tfal ukoll u huma quliet ħadd ieħor ukoll. Biex ngħidu hekk, intkom xi ħadd minnkom huwa l-ġenitur ta' min ikun xi drabi perpetrator. Sewwa ġifieri biex ma naħsbux li daw it-tfal illi jagħmlu xi ħaġir li mhux xieraq f'salt wieħed dawna qisna npenġuhom min jaf x'inhuma, dawn huma tfal oħra għandhom id-diffikultajiet tagħhom, għandhom bżonn għajnuna huma wkoll illi sfortunatament qed jimmanifestaw dik il-bżonn ta' għajnuna imma b'mod mhux xieraq li jrid jiġi indirizzati, mhux qed ngħid u għajnejna dak li qed jiġri immejja ma nippersonifikawx il-ħażen kollu f'dawn it-tfal f'ġieħ is-sewwa. Rajta ġana jista' jkunu liedna stess illi f'xi mument jonqsu lil tfal oħra. Għalhekk tajjeb illi dejjem inħarsu lejn l-affarijiet fir-relattività tagħhom u nifhmu sew ngħinu lit-tfal jifhmuhom. U jekk hemm bżonn illi infittxu għajnuna, ngħinu lit-tifel tagħna illi jkunu wkoll illi jibda billi jfittex l-ewwel għajnuna, illi jkunu wkoll li jitkellem ma' teacher jew ma' min hemm bżonn minħata tal-iskola. Taħseb, imma m'hemm ħadd min tista' titkellem l-iskola, ejwa mela m'hemm il-miss. Allura tiddejjaq kollok tgħidilha l-miss inti biex taqsam daqsxejn idejat u jaf jgħidlek ejwa ta' jew le ta' u isma' ftit qed jgħid, isma' ftit. Id-dialogu kemm hu importanti illi nisimgħu sew x'qed jgħidulna t-tfal tagħna. Is-Sur Tanti, l-għażla tiegħek għal Oliver Andrew, please. Saint Benil's għas-Sinjura Tanti kienet dik, bonġu, grazzi ħafna. Jekk naraw illi mbagħad hemm bżonn pass ieħor, imbagħad hemm fejn nitlu aħna bħala ġenituri u kif tkellimna l-ewwel nużaw iċ-channel mod li mill-iskola. Bonġu, Sinjura Demikola Friġġieri, l-għażla tiegħek għal Jake, please. Saint Benil's għal Jake, grazzi ħafna u l-kompliment ta' ġurnata tajba. Mela, nużaw iċ-channel offrut lilna u nitkellmu mal-iskola dwar id-diffikultà li għandna. Sinjura Vella, bonġu, l-għażla tiegħek għal Sam Thomas, please. Bonġu, no choice għal Sam, grazzi ħafna ġurnata tajba. L-iskola għandhom il-mezzi interni u għandhom aċċess anke għal servizzi li nofru aħna mhumiex xi servizzi li ma jispiċċaw qatt imma għandna żewġ kollegi illi assistu fejn jiġu xi inċidenti ta' bullying meta jkun meħtieġ. Sur Borġ l-għażla tiegħek għal Andrew jekk jogħġbok. Saint Augustine għal Andrew, grazzi ħafna u l-kumplament ġadat tajba. U jkunu ħafna drabi l-iskola stess illi jitolbu l-appoġġ min-naħa tal-kollegi tagħna mis-segretarjat biex jgħinuhom jindirizzaw jagħmlu intervent ġili mal-vittma u l-perpetrator, ġili mal-klassi, ġili mal-year group kollu, skont kemm tkun mifruxa komplikata il-diffikultà illi tkun inħolqot. F'każ illi intkom tħossu illi min-naħa tal-iskola forsi mhux qed ikun hemm dak l-impenn kollu meħtieġ, iva ħossukom fil-libertà wkoll li jekk ikun hemm bżonn titkellmu magħna, però żommuha quddiem għajnejkom illi aħna ħansaqsukom kemm tkellimtu mal-iskola. Sinjura Zoppardi, bonġu, l-għażla tiegħek għal Owen, please. Saint Benil's għal Owen, grazzi ħafna Sinjura, komplimenti ġad tajba. Bye, grazzi lilkom, bye, thank you. Good day. Xorta ħansaqsuk, inti staqsejt, tkellimt mal-iskola, ħdimt magħhom, għan nippruvaw nifhmu u anke jekk tgħidilna iva tamma xorta isna maħniex naslu.
Signora Desira Austin, bonġu, l-għażla tiegħek għal Taylor, please. Bonġu. Saint Benils għal Taylor, grazzi ħafna. Skużawni. U anka biex nintervjenu rridu naħdmu ma l-iskola ħana ħanitlu għandhom, iftakru flak li jettilkom l-ewwel, ħanitlu ritiri fi proprjetà ta' ħadd ħanitlu għandhom, għalhekk irridu nitolbuhom permess u naraw jixtiequx l-appoġġ tagħna biex nintervjenu f'dik is-sitwazzjoni. Għalhekk dejjem ħanaraw li nitkellmu magħkom fuq hekk, però jekk tħossu li hemm bżonn ħossukom fil-libertà wkoll li tirrikorru għas-servizzi tagħna. Ejja ma nallarmawx anka ħana rwieħna meta jinqalgħu ta' xi episodji minn daw għalfejn. L-ewwel tax l-inkwiet ma jagħmlilniex tajjeb laqqas lilna. Imma wis inqas minn hekk ħabbaw lietna issa ngħidilkom. Good morning, Miss Ponek. Your choice for Max Anthony, please. Saint Benils Stella Maris for Max Anthony. Thank you very much, Saint Benils Stella Maris. Għal Max Anthony, sewa wisq. Signora Kalleja, l-għażla tiegħek għal Timothy, please. Saint Augustine għal Timothy. Grazzi ħafna, Signora, komplimenta ġodda tajba. Thank you. Imma aktar minn hekk għax it-tfal iħossuna. Kull ansjetà li aħna jkollna nittrasmettuha lil uliedna rridu ma rridux. Aħna hawn min uktib miftuħ aktar minn ħadd ieħor veru. Però anka dawk li kapaċi jostru l-emozzjonijiet tagħhom xorta b'xi mod jew ieħor jibdew jidhru fih ċertu ansjetajiet u ċertu nkwiet li dak li jkun ikollu. U importanti li ma nittrasmettux wisq ansjetà fuq it-tfal tagħna. Bonġu Signora Buġejja, l-għażla tiegħek għal Michele Vittorio, please. Saint Benils għal Michele Vittorio, grazzi u l-komplimenta ġodda tajba. Taġi kemm jista' jkun nifhem illi aħna bnedmin u anke aħna ninkwetaw u nħossu imma hija noqogħdu attenti li kemm jista' jkun ma nittrasmettuhiex lit-tfal. Noqogħdu attenti x'kliem nużaw, ma nippanikjawx iżejjed. Skużawni, anke ċertu esklamazzjonijiet nippruvaw nagħmluhom għall-inqas inkunu bejnietna l-ġenituri jew x'imkien in a safe space imma mhux quddiem it-tfal kemm jista' jkun. Mhux qed ngħidilkom li jien dejjem għamilt hekk. Ġieli anke jiena ippanikjat xi waħda quddiem uliedi, ġieli anke jiena gergir xi waħda fuq l-iskola quddiem uliedi m'għamilt sewwa, m'għamilt ħażin. Sewwa biex noqgħod illaqlaqa. Għax bla marrit inkun qed indajjef mir-rispett u mill-awtorità li għandu jkun hemm dejjem lejn l-iskola lejn l-awtoritajiet. U jħassa dik hija sens ċiviku importanti ħafna illi skużawni naħseb li matul is-snin tlifna xi ftit u tajjeb nerġgħu nieħdu ħsieb illi nikkultivaw sewwa ir-rispett anke lejn l-awtoritajiet. Bonġu Sinjura Saliba, l-għażla tiegħek għal Sem jekk jogħġbok. Saint Augustine għal Sem, grazzi ħafna u l-kumplament tal-ġurnata tajba. Sakemm manka jgħaddu telefonati, biżna l-mitej, Signora Camilleri Vidolic, l-għażla tiegħek għal Alex, please. Bonġu, no choice għal Alex, grazzi ħafna u l-kumpliment tal-ġurnata tajba. Ġifieri qegħdin mixin mhux ħażin. Fadlinna, sewwa fadlinna, imma mixi. Nifhem li dawk li fostkom għadkom issa tidu tagħmlu l-għażla kollox jiġi ristrett u aktar sensittiva likom napprezza ħafna. Bonġu Sinjura Pisani Kind, l-għażla tiegħek għal Lukas, please. Bonġu. Saint Benils għal Lukas, grazzi ħafna Sinjura, kumpliment ġodda tajba. Ippermettu li nirrimarka wkoll, ejja neħħuha minn rasna illi l-iskejl illi neċessarjament ikunu inħatfu tal-bidu huma l-aħjar skejjel u dawk li forsi fadal bħalissa huma l-iskejjel l-inqas tajba. Nassikurakom illi mhuwiex il-każ. Jiena m'iniex ħanaddi ġudizzji għax ovvjament ikun hemm ħafna biases u jien rid inżomm oġġettiv kemm jista' jkun,
però nisbaljaw jekk nkollna dik il-fehma frasna. Is-Sinjura Kurmi l-għażla tiegħek għal Edward, please. No choice għal Edward, grazzi ħafna Sinjura, komplimenti ġalet tajba. Dana il-ġenituri jagħmlu l-għażliet tagħhom kif tafu intom stess fuq skola jew oħra. Iva fuq dak li jkunu semmaw, imma għal ħafna raġunijiet oħrajn. Ponġu Sinjura Kalafato għal-għażla tiegħek għal Jake, please. No choice għal Jake, grazzi ħafna Sinjura, komplimenti ġalet tajba. Ġifieri ejja ma nassumux illi issa mill-għażla li fadal, issa ma fadal l-iskejjel tajbin, le, ma jkunx ġust li ngħidu hekk, assolutament. Jista' jkun li m'hemmx skejjel tajbin għaċ-ċirkustanzi tiegħek u dik nirrispetta u nifhimha. Imma nassikurakom illi fadlilkom għażla ta' skejjel tajbin ħafna wkoll biex jagħtu servizz lil uliedkom. Il-punt li kont ħanaqbad fuq issa. Kif iqattaw uliedna l-ħin tagħhom barra il-ħin tal-iskola. Mela, Sinjura Aġus, l-għażla tiegħek għal Mason Lee, please. Bonġu. St. Benil's għal Mason Lee, grazzi ħafna, komplimenti ġadet tajba. Mela, matul da l-aħħar snin dejjem kien hemm l-opportunità li t-tfal ikunu impenjati f'attivitajiet oħra. Bonġu, Sinjura Vella, l-għażla tiegħek għal Liam, please. No choice għal Liam, grazzi ħafna Sinjura, komplimenti ġurnata tajba. Dejjem kien hemm xi forum ta' attivitajiet li aħna meta konna tfal stajna nimpenjaw ruħna, però qatt daqs il-firxa li hemm illum. Aħna meta konna tfal minn forsi kien dilettant tal-futbol kien hawn ftit clubs, illum il-clubs żdiedu ħafna. Dawk illi kienu jattendu il-mużew, li kienu l-maġġoranza dak iż-żmien kienu jmorru l-mużew u attivitajiet simili, meta forsi bdejna nitfarfru kien hemm xi youth centers, illum youth centers fortunatament m'għadhomx daqshekk disponibbli anke il-volontarjat. Naqas ukoll nżommu qudiem għajnejna kollha kemm aħna sirna l-iktar ħaġa prezzjuża lina huwa l-ħin u mhux dejjem insibu ħin biex nagħmlu xogħol ta' volontarjat illi fuqhom kienu jistrieħu servizzi bħalma kienu anke l-youth centers. Però hawn ħafna postijiet fejn jistgħu t-tfal tagħna jinkitbu biex ikollhom varjetà ta' attivitajiet ekstrakurrikolari li kollha huma sewja minn mużika, sfin, attivitajiet ta' drama, arti, sports ta' kull tip. Uħud minn dawk l-aktar popolari bħalma semmejna tal-futbol u hekk, oħrajn ħafna inqas komuni però xorta waħda tajbin u jgħinu fl-iżvilupp holistiku tal-individwu. Tajjeb però wkoll illi nżommu ftit il-qies. X'irrid infisser. Ejja nippruvaw kemm jista' jkun il-pass, ir-ritmu tal-ħajja nikkontrollawh ftit aħna wkoll. Għax aħna dejjem ngħidu marelli ħajja maġla minn ħaġa l-oħra, veru. Imma min għandu ftit ta' kontroll fuq dik jekk mhux aħna stess. Ejja ma nkomplux nagħmlu aktar rat race ħajjitna u anke ħajjet uliedna. Ejja ma nkomplux nimlew kull farka ħin mill-iskola għalem, minn hemm għalem, u mbagħad forsi fl-aħħar hekk jifdal naqra ħin biex nagħmlu daqsxejn homework għall-irqad. L-aħwa, mela daqsxejn ħin liberu m'għandux ikun hemm free time, anke xejn li bniedem ikun jaf kif jużah il-ħin liberu għax inkella qed nispiċċaw b'nies li jaqqas jafu kif jokkupaw il-ħin liberu tagħhom. Mela ħin għall-familja m'għandux ikun hemm, taġa għamiltu tal-punt aktar kmieni u ma rridx nirrepeti żejjed. Imma imqar jekk inqattaw ftit ħin ħalli jispiċċaw nonsu fuq is-salott naraw daqsxejn television flimkien u ngħidu nitqu daħqa u ngħidu xi kelma qabel ma nibdew itmur għajnejna bina. Kemm hu importanti ma li jkun hemm dak il-connectedness, dak il-ħin. Ejja nippruvaw naraw li nilħqu bilanċ. Sabiħ nerġa' ngħid ħaġa tajba ħafna għax tgħin fl-iżvilupp holistiku illi t-tfal nimpenjawhom anke f'xi attivitajiet ekstrakurrikulari, mhux biss dawk li huma ta' skola, imma ejja insommu ċertu miżura, ċertu rażan, ċertu qies illi mhux nispiċċaw, neżaġeraw u minn waħda l-oħra minn waħda l-oħra.
Nifhem li hemm eċċezzjonijiet għal kollox, nifhem li jekk qed nitkellmu fuq tfal u żgħażagħ ta' pitada mbagħad illi jkunu qegħdin jippromettu ħafna u huma stess jibdew juruk illi qed jinvestu l-enerġija l-ħin tagħhom ukoll f'xi attività f'xi dixxilpina partikolari bla ma rrid moħħi qed imur anke f'ċertu sports, f'ċertu atletika, ċertu għawm u hekk. Illi jitlob ċertu ammont ta' impenn, dak nifhmu mbagħad meta bniedem ikun qed jagħmel ċertu għażliet jaf l-implikazzjoni ta' dawk l-għażliet x'ikunu. Però ħafna drabi l-esperjenza li dawn ikunu tfal ta' illi kapaċi jkunu dixxiplinati ħafna wkoll ma' ħinhom daw tfal illi jiġili fil-5 ta' filgħodu jkunu ġa lesti biex jintefgħu jibdew l-ewwel awma fil-pixxina min ikun għall-awm jew dixxiplini marbuta ma' dak il-qasam. U l-istess oħrajn. Ejja ngħinuhom it-tfal tagħna, ejja ngħinuhom biex kemm jista' jkun nidraw insibu bilanċ matul il-ħajja tagħna. Naħseb meta nirrifletti llum anke ġieli ma' kollegi tiegħi ġieli ngħidha din. Naħseb aħna uliet ta' ġenerazzjoni illi ta' qabilna, speċjalment in-nanniet tagħna, batew anke il-ġuħ, batew ċertu nuqqasijiet. In-nanniet tagħna tal-dak li huma tal-età tiegħi messew u għexu l-gwerra. Sinjura Zara, l-għażla tiegħek għal Ġanni, please. Bonġu. Saint Augustine għal Ġanni, grazzi ħafna u ġurnata tajba. Skużawna li t-telefonati jkunu osra u jaqtalkom ħesrem, tifmuna biex kemm jista' jkun insommu r-ritmu għaddej maġġel ta' l-ebda disrispett assolutament nieħdu pjaċir nisimgħu daqsxejn il-kummenti tagħkom ukoll. U in-nanniet tagħna, Sinjura Mikallef, l-għażla tiegħek għal Quinn, bonġu. Saint Augustine għal Quinn, grazzi ħafna u l-kumplament ta' ġurnata tajba. Skużawni. U in-nanniet li kienu batew, mbagħad kienu ħadmu biex kemm jista' jkun ikonna il-benesseri f'kull sens. Is-Sinjura Zammit, bonġu l-għażla tiegħek għal Nathan. Saint Augustine il-Marsa, grazzi ħafna, Sinjura Zammit. Il-ġenituri tagħna komplew jibnu fuq dak u pruvaw li kemm jista' jkun li ngħiduna minn dak illi huma ma kellhomx. U aħna għadna għaddejjin xi ftit b'dik il-momentum, b'dik it-tellieqa. Sinjura Karwana, l-għażla tiegħek għal Kristof, please. Saint Augustine għal Kristof, grazzi ħafna Sinjura, komplimenta ġurnata tajba. Għadna għaddejjin qisna b'dik l-imbutatura illi nikkumpensaw għal dak in-nuqqas illi forsi kellna meta konna iżgħar. Is-Sinjora De Gabriele, bonġu, l-għażla tiegħek għal Deni jekk jogħġbok? Bonġu. Saint Benil għal Deni, grazzi ħafna, komplimenta ġurnata tajba. Però naħseb illi wasal il-waqt ta' li naraw il-benesseri fil-verità xieġbor fih. Sinjura Fenek, bonġu, l-għażla tiegħek għal Chris. Bonġu. No choice għal Chris, grazzi ħafna Sinjura Fenek, ġurnata tajba. Il-benesseri l-iktar ħaġa sempliċi li naħsbu huwa dak materjali, imma fil-verità il-benesseri huwa ferm iktar minn dak u min kiber fl-età jallimna ħafna iktar u aħna li qed nibdew nikbru, nibdew nindunaw u nirrealizzawha. Is-Sur Kolejro, bonġu l-għażla tiegħek għal Timothy, please. No choice għal Timothy. Grazzi ħafna ġurnata tajba, Sur Kolejro, grazzi, bye. Illi iva l-affarijiet materjali huma tajbin huma sbieħ huma importanti fil-ħajja tajjeb illi naħdmu għalihom ukoll għax neċessarji, però mhumiex dawk illi ituna il-kuntentizza. Il-kuntentizza ma tiġix minn xi ħaġa esterna għalina, ma tiġi minn kif inħossuna minn ġewwa. Il-pjaċir jiġi minn barra l-esternitajiet. Is-Sinjura Mikallef, l-għażla tiegħek għal Indri jekk jogħġbok bonġu.
Saint Augustine Alindri, grazzi ħafna ġurnata tajba. Bye, thank you. U dan is-sens tajjeb li nibdew irrabbuh fit-tfal tagħna minn kmieni u aktar milli ngħidu wulhom aħjar nurwulhom. Bonġu, is-Sinjura Bezzina, l-għażla tiegħek għall-Luk, please. Saint Benil Zalluk, grazzi ħafna Sinjura ġurnata tajba. Bye. Sewa xinut li jina ngħidlek, isma' l-importanti li kifet inħossuna ta' mhux li l-ħin kollu għaddej minn xogħol għal xogħol u fil-verità mbagħad jaraw li ħin kollu minn xogħol għal xogħol minn xogħol għal xogħol. Bonġu, Sinjura Fenek Kuxkiri, l-għażla tiegħek għal Matteo, please. Saint Benil Zal Matteo, grazzi ħafna, ġurnata tajba, bye, thank you, bye. U meta qed ngħid dan mhux qed ngħid għal min għandu bżonn vera minn xogħol għal xogħol għal neċessitajiet. Għax hemmhekk huwa sagrifiċċju u ftit ilu kont spjegajt illi x-xogħol huwa l-imħabba manifestata, huwa l-imħabba fit-twettiq. Ġifieri hemmhekk iva, però fejn naraw li qed naħdmu minn xogħol għal xogħol għal kapriċċi. Bonġu, Sinjura Borx, għażla tiegħek għal Żvejlin, please. Saint Benil Zal Żvejlin, grazzi ħafna Sinjura, komplimenta ġurnata tajba, bye, thank you. Bye. Meta qegħdin nimpenjaw ruħna żejjed għall-kapriċċi li u t-tfal ta' jixorbuh, għax imbagħad jibdew huma stess jitgħallmu minn dak li qed jaraw. Ftakru kif qedtilkom it-teoriji tat-tagħlim jixorbu bħal sponża minn dak li hemm madwarhom. Is-Sinjura Kallejja, bonġu, l-għażla tiegħek għal Matteo. Bonġu, Saint Augustine għal Matteo, grazzi ħafna l-komplimenta ġurnata tajba. Sewa ġifieri ejja ngħinu ħalli kemm jista' jkun forsi is-soċjetà aktar ma jgħaddi fil-waqt li tibqa' taħdem anke għall benesseri materjali ma taraf illi l-benesseri huma mifrux ħafna iktar u mhuwiex biss dak materjali u nibdew nibżgħu aktar għall-ambjent tagħna, nibżgħu aktar għall-ħin tagħna, nibżgħu aktar għal xulxin. Għal-relazzjonijiet. Jasra kemm sitwazzjoni li nixtiequ narawha dejjem timmanifesta ruħha iktar. Sinjura Xikluna, bonġu, l-għażla tiegħek għal Lewis, please. Saint Benils, grazzi ħafna, komplimenta ġurnata tajba, bye, thank you. Bye. U għasanna fil-fatt rank 222 u proset nirringrazzja r-reġija li fil-fatt illum marhom irnexxielhom jibqgħu jżommu ir-ranking number tajjeb, jiġifieri numru li qed taraw huwa ir-ranking number kif għandna aħna wkoll fuq ir-records tagħna u baqgħu għaddejjin sewwa mfeti fejn ġew it-tewmien jiġifieri ħadu ħsieb li t-tnejn ikollhom l-istess ranking number. Grazzi ħafna tal-ħidma li tkunu qegħdin twettqu. Grazzi ħafna wkoll il-kollegi kollha li qed jassistu sewwa. Sinjura Borġ, grazzi ħafna, bonġu li qiegħda magħna. L-għażla tiegħek għal Noah, please. Stella Saint Benil Zal Noah, please. Grazzi ħafna. Saint Benil Sella Maris tajja l-istess ħaġa. Bonġu tajba. Bye, thank you. Good day, bye-bye. Kif tafu Saint Benil zija l-earlier school ta' Stella Maris li mbagħad ikomplu b'mod ta' tranzizzjoni awtomatika minn skola l-oħra. Stella Maris mbagħad Saint Benil mbagħad Stella Maris Primary, Stella Maris Secondary u dawk illi japplikaw u jkollhom il-rekwiżiti neċessarji jistgħu wkoll mbagħad jipproċessaw għal dal-asal sixth form li apparti mill-istess familja Lasaljana. Irridu wkoll ir-rekwiżiti ovvjament sewwa. Sinjura Fenek, bonġu l-għażla tiegħek għal Mattias, please. Saint Augustine għal Mattias, grazzi ħafna, komplimenta ġurnata tajba, bye-bye, thank you. Bye-bye, thank you. U fil-fatt kif qed naraw hekk l-għażliet. Sinjura Buġejja, bonġu l-għażla tiegħek għal Nathaniel jekk jogħġbok. Saint Benil Zan Nathaniel, grazzi ħafna, komplimenta ġurnata tajba, bye-bye, thank you. Bye-bye. U għandna xi skejjel li qed jibdew fil-fatt joqorbu wkoll għall-għeluq huma wkoll. Però fadlinna ftit oħra.
Napprezza li daw ħajbdew ikunu ftit iktar telefonati iżjed sensittivi. Sinjura Borċ, l-għażla tiegħek għal Tommy jekk jogħġbok. Saint Benils għal Tommy, grazzi ħafna Sinjura kumpliment ġedat tajba. Bye-bye, thank you. Bye-bye. Signora Xkembri, bonġu l-għażla tiegħek għal Garrett, please. No choice għal Garrett, grazzi ħafna Signora kumpliment ġedat tajba. Bye-bye, thank you. Bye. Mela kont ħan irringrazzja l-ewwel lill-kollegi kollha li qegħdin jgħinu f'dan il-proċess, kollegi li qed jagħmlu telefonati. Signora De Bono, bonġu, l-għażla tiegħek għal Ġan, please. Saint Benils għal Ġan, grazzi ħafna Signora kumpliment ġedat tajba. Bye-bye, thank you, good day. Bye. Skużawni, iktar tard ikollna ċans nirringrazzjawhom bisimhom ta' kull min qed jagħmel telefonati, min qed jieħu records fuq id-database tagħna. Bonġu, Sinjura Zar Piscopo, l-għażla tiegħek għal Julian, please. Saint Benils għal Julian, grazzi ħafna Sinjura kumpliment ta' ġurnata tajba. Sawa wis. Tara nħares lejn l-iskrin ta' biex nara ftit in-numri kif aħna. Ekku, grazzi ħafna Sur Bezzina, bonġu, l-għażla tiegħek għal Jack, please, bonġu. Saint Benils għal Jack, grazzi ħafna u ġata tajba, bye, thank you. U bekk fil-fatt għalaqna anka Saint Benils u se nkun qiegħed naqralkom l-ismijiet ta' tfal li ġew reġistrati f'dik l-iskola. Mela, għandna lil Nikolowski David, Kamilleri Bajada Jack, Boħaġar Ben, Vella, Liam, Cilia, Jamie, Borch, Kai, Coleiro, Gianluca, Colombo, Kai, Parnis, Olive, Camilleri, Luca, Sultana, Ben, Kitney, Blake, Spiteri, Mikael, Mejla, Maximus, Giuliano Casolani, Alexander James, Rempli, Henry, Rempli, Thomas, Kuxkiri, Liam, Kuxkiri, Mattia, Vella, Samuel, Paċ Taylor, Kai, Manicolo, Jamie, Camilleri Ben, Farrugia Cremono, Rowan, Xikluna Balzan, Adam, Borg Manjon, Daniel, Bartolo Noah, Ryan, Ajus, Liam, Aquilina, Gianni, Mainze, Marcus, Mikalev Benjamin, Anthony, Borg Demicoli, Ben, Mercia, Jake, Fennec Adam, James, Vella Zach, Briffa, Sean, Tanti Oliver, Andrew, Demicoli Friggiri, Jake, Azzopardi, Owen, Desira Austin Taylor, Sponek Max Anthony, Buġeja Michele Vittorio, Pisani Kind Lucas, Ajus Mason Lee, De Gabriele Danny, Bezzina Luke, Fennec Kuxkiri Matteo, Borg Zvejlin, Xikluna Lewis, Borg Noah, Buġeja Nathaniel, Borg Tommy, Dabono Jean, Zarb Piscopo Julian, Bezzina Jack Thomas. U bekk fil-fatt talaqna Stella, Saint Benils Stella Maris College u koll. Bonġu, Sinjura Muscat Mallija, l-għażla tiegħek għal Luka, please. Saint Francis Birkirkar għal Luka. Bonġu għal tajba, Sinjura. Grazzi, bye, good day. Sewa, wis. Is-Sur Greg, bonġu, l-għażla tiegħek għal Luke, please. Bonġu, Saint Augustine għal Luke. Grazzi ħafna ġara tajba. Bye-bye, thanks, good day, bye.
Sawek, tippermettu li għanna qassita, kif bakattilkom raskom ngħid issa. Signora Spiteri, bonġu l-għażla tiegħek għal-liem, please. No choice għal-liem. Grazzi ħafna ġada tajba, bye-bye, thank you. Signora Vella, bonġu l-għażla tiegħek għal-Kristjano, please. Yes, Saint Augustine għal-Kristjano, grazzi ħafna, Signora, komplimenti ġada tajba, bye, thank you. Bye, thank you. Grazzi. Bonġu, Signora Borċ Olivier, l-għażla tiegħek għal-Luke, please. Bonġu. No choice għal-Luke. Grazzi ħafna, Signora, komplimenta ġada tajba, bye, thank you. Good morning, Signora Zammit. Bonġu, l-għażla tiegħek għal-Luke, please. Saint Augustine għal-Luke. Grazzi ħafna ġurnata tajba, Signora, ta'. Bye, thank you. Tajjeb. Signora Borġ Dimek. Signora Borġ Dimek, bonġu, l-għażla tiegħek għal-Andre, please. Bonġu. Saint Augustine għal-Andre, tajjeb. Ħafna grazzi ġurnata tajba, Signora. Bye, thank you. Fil-fatt qegħdin nibdew noqorbu issa sewwa. Issa għandna lil partew min ukoll nirrajnu Njal. Kemm qed nistennew li tgħaddi telefonata mal-ġenitur tagħhom. Bonġu, Signora Borġ, l-għażla tiegħek għal-Ryan u Njal, please. Saint Augustine għal-jom. Grazzi ħafna, Signora, komplementa ġodda tajba. Bye, thank you, good day. Signora Zammit, bonġu, l-għażla tiegħek għal-Zachary, please. Saint Augustine għal-Zachary, grazzi ħafna, Signora, komplementa ġodda tajba. Bye, thank you. Bye, thank you. Għatu ftit ċans ta' nifmu li bħalissa u napprezzaw d-diffikultajiet li jintkom tiltaqgħu magħhom ma kemm jista' jkun tkunu preparati bl-għażliet illi fadal b'diversi minnhom kemm jista' jkun biex ma tinħasdux. Bonġu, Signora Demikoli, l-għażla tiegħek għal Zach, please. Saint Francis imsida għal Zach. Thank you very much, Signora, komplimenta ġad tajba, bye, bye, thank you. U nifmu li miex deċiżjoni żgħira u qed tażel l-iskola li jibnek ħajkun qed iqatta ta' snin li ġejjin fihom jew għall-primarja jew anke saħansitra f'qosthom sekondarja u primarja u sekondarja, ġifieri. Nifmu li hija deċiżjoni importanti, imma kellkom ċans tajjeb li tilħu tirriflettu, kellkom espożizzjoni sħiħa tal-iskejjel tagħna allura napprezzaw daqsxejn iktar kemm jista' jkun tkun preparati minn tagħkom ħalli nkunu nistgħu nagħlqu l-proċess. Bonġu, Sur Xkembri, l-għażla tiegħek għal Matteo jekk jogħġbok? Bonġu, grazzi, grazzi, għajdli. Saint Francis Bormla, grazzi ħafna Sur Xkembri, komplimenta ġara tajba, bye, thank you. Lajna, prosetta program, nuta, sewa, ġiviri. Qed nibdew nikkompetu għal-programmi. Grazzi. Ta' fiskit bil-proġett program fiskit. Signora Sammut, l-għażla tiegħek għal Giuseppe, please.
No choice, grazzi ħafna, komplimenta ġedat tajba, grazzi. Grazzi. L-intenzjoni miex li nagħmlu programmi sewa, l-intenzjoni hija li kemm jista' jkun użaw dal-ħin imma b'mod siewi. U nippruvaw ngħaddu daqsxejn ta' messaġġ pożittiv għalikom fit-trobbija ta' wliedkom. Dik l-intenzjoni tagħna nżommu daqsxejn kumpanija lil xulxin. Sal-aħħar ħankun xebbajtkom tgħid li tlaqt minn quddiem ġajjejtni. Is-Sinjura Tabone, bonġu, l-għażla tiegħek għal Dale, please. Is-Sur Tabone, bonġu, l-għażla tiegħek għal Dale, please. St. Francis Birker Karl Dale, grazzi ħafna Sur Tabone, ġodha tajba, bye-bye, thank you. Tajib. Fadli nafti tinqas bin 10 telefonati fil-faċċi siru ta' kelban bin irid. Nittamaw li fi żmien 15-20 minutes oħra għandna nkunu qegħdin nikkonkludu din ir-reġistrazzjoni tal-lum. Waħda mill-itwal li naħseb kellna matul din is-sena fil-fatt m'iniex ċert milli fadal imma naħseb li milli kellna żgur l-itwal. Milli fadal naħseb ukoll xorta fadal mill-itwal din. Signora Kassar, bonġu, l-għażla tiegħek għal Blake jekk jogħġbok bonġu. St. Augustine għal Blake, grazzi ħafna Sinjura, komplimenta ġedat tajba. Grazzi, good day, bye-bye, thank you. Bonġu Sinjura Buzutti Linwood, l-għażla tagħkom għal Neil, please. Santu Wistina għal Neil, grazzi ġedat tajba. Bye, bye, good day. Grazzi, Mrs. Sadiq, good morning. Your choice for Kien, please. Kien. How is the right pronunciation, please? Kien. What's your choice for Kien then, please? St. Augustine, thank you very much. Have a nice day. Bye-bye. Thank you, bye-bye. Mela, u qed jinformawni l-kollegi li fil-fatt b'dik l-għażla ta' Santu Wistin għalaqna wkoll dan il-kulleġġ u ħanaqralkom l-ismijiet kollha biex tkunu tistgħu tikkonfermaw dawk li għamiltu l-għażla għal Santu Wistin li t-tifel tagħkom qiegħed imniżżel ma' dan il-grupp. Spiteri, Kane, Bonello, Zach, Mushi, Aiden, Williams, Luke, Xwireb, Aiden, Vella Kutajjar, Nick, Alamango, Miguel, Demikoli, Andre, Xkembri, Tommy, Briffa, Zach, Ajus, McLean, Vella, Thomas, Demek, Michael, James, Teuma, Michele, Maniscalco, Liam, Lautier, Kyle, Farrugia Genovese, Louis, Zammit, Raikin, Spiteri, Diego, Camilleri, Julian, Muscat, Blake, Ajus Alexander, Alfred, Kuxkiri Vella, Juan, Antoncic, Benjamin, Buġeja, Kane, Kasa, Kyle, Malveni, Zach, Paċ, Indri, Kauki, Karl, Jan, Xwire, Prizzo, Luca, Kassar, Zeaz, Kassar, Matteo, Borġ, Andrew, Kalleja, Timothy, Saliba, Sam, Zara, Gianni, Mikallef, Quinn, Zammit, Nathan, Karwana, Kristof, Mikallef, Indri, Kalleja, Matteo, Fenek, Mattias, Grek, Luke, Vella, Cristiano, Juan, Zammit, Luke, Kristof, Borġ, Dimek, Andre, Borġ, Rian, Borġ, Nial, Zammit, Zachary, Kassar, Blake, Buzutti, Linwood, Neil, Sadeħ, Kien. U bekk inħala wkoll il-kulleġġ Santu Wistin, St. Augustine,
U kif qed taraw fadlinna St. Francis Birkirkara, St. Francis Cospicua, St. Francis Imsida. 3 primarji tal-istess kongregazzjoni illi nifhem li fejn jiġu is-subien mhumiex skejjel li għandhom kontinwità, allura jrid ikun hemm imbagħad polza applikazzjoni nfakkar eventwalment meta jasal il-waqt applikazzjoni u polza oħra sewwa. Bonġu, Sinjura Mikallef, l-għażla tiegħek għal Ġanni, please. St. Francis Birkirkara għal Ġanni, grazzi ħafna Sinjura, komplimenta ġad tajba, bye, bye, thank you. Sewwa allura nifhem ir-raġuni illi wieħed dak li jkun hekk jista' anke jażel skola li jkollha ċerta kontinwità għal ċertu serħan il-moħħ, ma kif rajna wkoll ikun hemm oħrajn illi jagħmlu dik l-għażla xorta waħda minkejja illi kien hemm skejjel illi kellhom sekondarji wkoll kien hemm min għażel dawn l-iskejjel ukoll aktar kmieni. Bekk qedtilkom ġifieri ir-raġunijiet għalfejn ġenitur jista' jażel skola minn oħra għat-tfal tiegħu ivarjaw ħafna. Raġunijiet diversi personali dak li jkun ikollhom. Nfakkar però sewwa ġifieri dak kif qedtilkom. Dawk li qegħdin fi skejjel li m'għandhom sekondarji tagħhom tkunu tridu terġgħu meta jasal il-waqt imbagħad tapplikaw ħatkunu ma' kriterji oħrajn ta' dak iż-żmien għax tkunu fis-skola ta' bla kontinwità jgħidula mbagħad tilqu terġgħu taraw ir-regolamenti sa dakinhar, però xorta hemm applikazzjoni. Inneħħuha minn rasna din l-idea ta' automatic. Kif kien hemm minqali darba l-automatic huwa xi maċin u lanqas dik għax ukoll titafsel għall-buttuni. Ma xejn kompletament awtomatiku. Jew mhux fis-sistema tagħna ħalli ma nidħolx f'ħafna merdi oħra. Fis-sistema tagħna ma xejn kompletament awtomatiku. Xorta waħda tkun tridu tapplikaw biex ma naljenawx kieġobkom. Is-Sinjura Mikallef, bonġu, l-għażla tiegħek għal Mason, please. St. Francis Cospicua għal Mason, grazzi ħafna Sinjura, komplimenta ġad tajba, bye, good day. U fadlinna fil-fatt l-aħħar 4 telefonati xiridu jsiru llum. Sinjura Gigo, bonġu l-għażla tiegħek għal Isaac, please. Bonġu. St. Francis Cospicua għal Isaac, grazzi ħafna Sinjura, ġad tajba, bye, good day, bye, thank you. Sewwa bonġu Sinjura Vella, l-għażla tiegħek għal Liam, please, good morning. St. Francis Birkirkara għal Liam, grazzi ħafna Sinjura, komplimenta ġad tajba, bye, thank you, good day. U qed jgħiduli li anke b'dik l-għażla qal qed issa St. Francis Birkirkara wkoll ħanaqralkom l-ismijiet. Ekku mela għandna lil Zerafa Adam, Sammut, Ezekiel, Xkembri, AJ, Vella, Tiago, Abela Zekeri, Trandafir, Ben, Muscat Malija, Luka, Tabone, Dale, Mikallef, Gianni, Vella, Liam, illi kollha ġew reġistrati ġewwa St. Francis Birkirkara nawgurawlhom bħalma nawguraw lill-istudenti kollha illi qed jiġu reġistrati llum u l-istudenti anke kollha ġenerali ma qed jiġu reġistrati llum għall-esperjenza ġdida li ħajkollhom minn Settembru li ġej fl-iskola tagħhom ikollha jrid. Mela kemm qed nistennew li jgħaddu l-aħħar żewġ telefonati, imbagħad taraw il-kollegi jingħaqdu magħna parata warajna. Is-Sinjura Karwana Cardona, bonġu l-għażla tiegħek għal Julian, please. Bonġu, St. Francis Imsida għal Julian, grazzi ħafna Sinjura, komplimenta ġodda tajba, bye, thank you, good day. Biex xejn taraw il-persuni li kellna jgħinuna u jgħinu lilkom fl-għażla fit-telefonati u nirringrazzjaw nselmu lil kulħadd u nselmu lil xulxin għallum. Kif qed nistennew fil-fatt l-aħħar telefonata tgħaddi u ngħaddu għat-tislijiet. Ftit ċans il-familja Zammit tagħmel l-għażla tagħha.
Ok, mela, qed jgħiduli li ma nistgħux naqbdu fit-tieni telefonata lill-familja Zammit, il-mama jew il-papa ta' Matteo, f'każ li qegħdin tisimgħuna il-bieraħ rajtu fil-preżentazzjoni li għamiltilkom Cynthia, ġibditilkom l-attenzjoni anke fuq dak in-numru illi tajnikom fl-email biex hekk fil-każ iċċemplu f'każ illi ma nkunux nistgħu naqbdukom u jidher illi qed inbagħtu biex naqbdukom il-familja Zammit. Ħaġa tajba li għal aħħar isem għall-inqas imma xorta waħda nixtiequ nagħlqu l-proċess fit-trasmissjoni kif qegħdin flimkien. Proset. Tajjeb ħafna, grazzi. Bonġu, Sinjora Zammit, irnexxinna naqbdukom ukoll. Bonġu, grazzi. Tajjeb, l-għażla tagħkom għal Matteo, St. Francis, Imsida. Grazzi ħafna, Sinjura, komplimenta ġadat tajba. Grazzi. Good day, bye, thank you. U kif qed naraw fil-fatt bl-għażla tas-Sinjuri Zammit wasanna fit-tmiem daw reġistrazzjonijiet se naqraw ukoll ta' St. Francis Cospicua u anka ta' St. Francis Imsida minkejja li ma jkunux għalqu tafu li bdejna naqraw xorta waħda ir-reġistrazzjonijiet kollha li jkunu saru għat-trasparenza sħiħa. Ma' St. Francis Cospicua aħna rreġistrajna lil Farrugia Corrado Luke, il-Cohen Guero, Xkembri Matteo, Mikallef Mason Gigo Isaac, u nitlob ir-reġija tad-dili wkoll ta' St. Francis Imsida, proset grazzi, Aksisa Bozuttil, Jack, Cremona, Giuseppe, Demicoli, Zach, Caruana, Cardona, Julian, Zammit, Matteo. U dawk kienu fil-fatt il-reġistrazzjonijiet kollha u wasanna għall-eluq ta' din it-trasmissjoni u qed jingħaqdu magħna l-kollegi li kienu qegħdin jagħmlu telefonati, sew l-ewwel u t-tieni telefonata, għalhekk min naħa tiegħi ħanaddi għar-ringrazzjamenti. Nirringrazzja lil Cynthia Kassar illi flimkien ma' Father Mark Ellul kienu qegħdin jagħmlu l-ewwel telefonata illi fija jkunu qegħdin jikkomunikaw jispjegalkom u tagħmlu l-ewwel għażla tagħkom. Nirringrazzja lil Annalise ta' Bonel u l-Felicien Bogetta li qegħdin jagħmlu t-tieni telefonata jkellmukom tarġgħu tikkonfermaw u jgħadduhom għandi. Nirringrazzja ħafna lil Amelia Kalleja illi qiegħda tdaħħal l-ismijiet fid-database tagħna matul it-trasmissjoni tal-lum u nsellmu lil Gejtu Farrugia li s-soltu jkun magħna wkoll jagħmel l-istess biċċa tax-xogħol. Nirringrazzja ħafna lin-Nutar Dr. Robert Aquilina ta' servizzi li dejjem jogħġbu jibqa' jagħtina. Il-kollegi tagħna lill-uffiċjali fil-Kurja tal-Arċisqof li jkunu qegħdin jassistu mill-aspett tekniku, lill-kollegi tagħna fil-Segretarju Edukazzjoni Nisranija f'dak il-firxa ta' servizzi kollha li semmejtilkom aktar kmieni biex nassistu lill-iskejjel għas-servizz li għatu li lilhom nirringrazzja kapijiet tal-iskejjel u l-edukaturi u l-komplement tal-istaff li għatu servizz lit-tfal tagħna ta' kuljum f'dat il-inna. Nirringrazzja fl-aħħar u mhux l-inqas lill-Wimedia tas-servizz li huma jtuna f'dan ix-xandiriet. Nirringrazzja lilkom illi bqajtu magħna sa dan il-ħin nawguralkom għal din l-esperjenza ġdida li ħar ikolkom issa bit-tfal tagħkom fl-iskejjel ta' Gnisja. Issa kif qed qaltilkom Cynthia wkoll stennew tirċievu email minn għandna tagħmlu dak il-proċess ta' reġistrazzjoni wara dik imbagħad ikun hemm email li tibdew tirċievu komunikazzjonijiet minn għand l-iskejjel kemm intuhom iċ-ċans. Awguri u komplimenta ġradat tajba.